Nilqakom għal programm ieħor il-Politico. Lejla ġew l-istudju miegħi nilqa' lis-Sur Wayne Hewitt, nirringrazzjak Wayne tal-qajt l-istadina tagħna. Kif Nirringrazzjak tal-istadina. Darba tiftakar fija u jiena meta tiftakar fija meta tajjat li niġi dejjem, jiġifieri. Le, ekku, għandek għaf li l-politika bqajt issegwi għalla forja ma dekx involut b'mod dirett fija u naħdu gost nisimgħu opinjonijiet differenti aħna ta' kulħadd. Mela, ftit xurilu kellna l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u d-distak ċkien ħafna minn dak li konna drajna bih ta' rebħiet kbar għal Partit Laburista bi 30 u 40,000. Għalfej taħseb imma li ġara dan? Le, jiena naħseb, ovvjament, mod naturali, issa l-Partit Laburista ilu fil-poter mill-2013, jiġifieri ilu il-fuq minn 10 snin. Li jiġri b'mod naturali dan ikun hemm nies li jħossuhom sidelined mill-gvern. Ikun hemm ovvjament jekk ikun hemm bidla fil-poter bħalma ġara fil-Partit Laburista fejn l-ewwel kellek Joseph Muscat u mbagħad daħal Roberta Bella minħabba ċirkostanzi li jkun hemm nies li għadhom lejali lejn il-lider oriġinali u ovvjament iħossuhom li ma baqgħux jingħataw l-istess importanza taħt leader il-ġdid u jkun hemm din ix-shift mod naturali. Once li partit jagħmel numru ta' snin fil-gvern, automatikament mod naturali jibda jiġri ħafna disgrantilment fil-partit. U naħseb qed nibdew naraw l-ewwel xquq tal-Partit Laburista. Issa jekk nistgħux ngħidu li l-Partit Laburista għandu sfida li jitlef il-poter at this point in time fil-elezzjoni ġenerali ma naħsibx, però naħseb jiddependi mill-Partit Nazzjonalista jekk jieħux l-opportunità jifhem il-messaġġ u jiena naħseb il-krux ta' kollox kemm ikun kapaċi l-Partit Nazzjonalista joffri viżjoni għall-pajjiż. Xira li jiġri hu inti jiena m'għadniex involut fil-politika saċ imma nista' triq nitkellem magħhom bħalma titkellem magħhom inti u jgħidulek isma' speċi ta' ħafna mir-riżultat kien il-maġġor parti protest vote tal-Laburisti. Ngħidu kif jiġifieri ħafna minnhom jgħidulek isma' jiena pereżempju l-Partit Nazzjonalista ma nistax biex nivvotalu. Dawn huma elezzjonijiet li mhux se jbidlu l-gvern tal-pajjiż, speċi ta' nasal biex nagħmel protest vote u ma nivvotax fil-Kunsill Lokali u tal-Parlament Ewropew. Tal-Parlament Ewropew iktar minn tal-Kunsill Lokali. Però dak ma jfissirx il-Partit Nazzjonalista wasal. Ġifieri l-Partit Nazzjonalista jekk jaħseb li għax qed jagħmel xi ħaġa tajba u għall-kaġun ta' dan ir-riżultat naħseb jiżbalja ħafna. X'inti taf daqsi, ġifieri inti ilek naqra fil-politika u segwi għal-politika taf biżejjed li inti ma tistax tiddependi għalkemm għandna duopolju Malta għandek żewġ partiti kbar. Ma tistax tiddependi fuq l-iżballi li jagħmel l-avversarju tiegħek, inti toffri viżjoni. Fil-fatt. Isu għan barra dak il-feeling. Meta nitkellem ma' nies jgħidu li ħanajlek isma' aħna iddejjaqna dal-gvern il-Partit Laburista m'għandux joġobna anke Laburisti stess, ġifieri. Jgħidulek però u naħseb mod ġenwin li l-Partit Nazzjonalista mhux qed ikun koerenti fil-viżjoni tiegħu. Ġifieri dak li jkun jgħidlek isma' il-Partit Nazzjonalista fuq ċertu issues. Xi fisser għalik jekk għada jidħol il-Partit Nazzjonalista fil-gvern fuq ċertu issues. X'inhi l-pożizzjoni tal-partit? U naħseb dik għada mhix daqshekk ċara. Mhux biss li toħroġ il-policies biss, imma kemm tkun konvinċenti li inti ħad implementhom dawk il-policies, għax dik hija importanti wkoll. X'ina niftakar pereżempju fit-2013 ħobbu jew obodu, Joseph Muscat kien qisu għalkemm ħareġ għal-isma' aħna ħanagħmlu hekk u hekk ħalliha numru kbir minnhom kienu għal-raġunijiet li jidhru ħżiena. Imma kien konvinċenti. Issa l-Partit Nazzjonalista mhux biss irid jgħid isma' x'inhuma l-issues kollha li tidejqu n-nies jew li huma ta' sfida n-nies taħt il-kappa tax-xemx. U jgħid x'inhuma l-pożizzjoni tiegħu. Ma mhux li tagħti il-pożizzjoni tiegħek, aħna naf il-kredibilità tal-politiċi sfortunatament in ġenerali ta' mhux Malta biss. Mhijiex daqshekk tajba, ġifieri jekk inti partit jgħidlek isma' jiena wara ħawmedek illi wara l-elezzjoni ħejġdek jekk u hekk ħafna mid-drabi ma jiġux dak l-affarijiet. Allura inti tittaħdem ukoll fuq il-kredibilità. Kemm qed ikunu kredibbli l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista li naħseb l-ewwel ħaġa li jrid jagħmel il-Partit Nazzjonalista joħroġ li xjuż kollha m'għandux għalfejn jagħmel xi programm elettorali joħxon daqshekk. Mhux għal xjuż li aħna jiena meta kont trix tal-elezzjoni fi żmien Simon Busuttil konna ħriġna għamilna ħafna policy documents, għamilna programm elettorali joħxon, kulħadd beda jgħidilna
li aħna nitkellmu biss fuq il-korruzzjoni ma fuq policies ma konniex qed nitkellmu fil-realtà mhux vera għax kien hemm dokument imma kien billi n-nies ittihom dokument daqs dinja ħadd ma ħajaqra ħda. Allura inti tajt isma' x'inhu huma l-iktar l-20 punt mhux 20 punt ma nsemmix l-20 punt għax niftakru f'affarijiet oħra ma l-iktar 30 issues pereżempju importanti. Li huma u dawn ħajkunu l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jekk jitla fil-gvern. Ħalli n-nies ikunu jafu eżattament sa jiġri wara elezzjoni. Mbagħad tittaħdem ovvjament fuq il-kredibilità. Li jekk ikollok il-Bernard Grek, mbagħad jgħid isma' irid jikkonvinċi lin-nies li vera once li ħadd jiġri dik hekk ħajġri. Pereżempju domanda kbira li jgħidulek naħseb kontratturi bħali sa jiġri mill-planning authority pereżempju. Ħafna mhux kontratturi biss, tal-kontratturi kbar, anke min ikollu biċċa dar ħajwaqqa jkella. Daw in-nies malli tasal l-elezzjoni terrorizzati jkunu. Għana jlek għalfej, għax nafu x'kienu l-sfidi tal-Planning Authority meta kien hemm in-Nazzjonalisti qabel l-2013, kienu ħafna burokrazija. Mhux hekk li bil-tajjeb u bil-ħażin morna l-estrem liħor, mbagħad wara l-2013 ġiet imħotta kollha, missa qishom in-nies draw bil-Planning Authority kif inhi llum. Ħajserraħ pereżempju il-Partit Nazzjonalista jserraħ moħħ in-nies li l-Planning Authority li ħatibqa' taħdem kif ħatibqa' topera kif inhi, ħatsir iktar stringenti għax fil-każ in-nies tgħidilhom isma' jiena ġbin. Back to square one ħammorru kif konna qabel l-2013. Għax faċli titkellem fuq l-ambjent, faċli titkellem fuq il-kostruzzjoni. Imma inti mbagħad li jien ultimate li x'interessani jekk għandi biċċa dar ħalli l-missieri pereżempju, jew ħalliti lil nanna li jekk jitla l-Partit Nazzjonalista nġi biex intallaħħa mhux se jkolli bsa tefirrot għax jiena il-ġar tiegħi id-dar tiegħu għamel lira, jien irid nagħmel lira bħalu wkoll. Għax dik hija l-kwistjoni kollha. Ġifieri hawn dawn tip ta' affarijiet ta' kredibilità. Il-Partit Nazzjonalista x'se jkun isarraf, pereżempju, għall-Planning Authority wara li jitla fuq, mhux il-Planning Authority biss. Le, mhux hekk eżempju. Taħt kull issue, l-abort, id-drittijiet ċivili, l-immigrazzjoni, se nsemmuhom. Qed tifhem x'se tkun issarraf, mhux tniżżel lista biss imma. Law ħaġa l-lista tkun sempliċi li n-nies jaqrawha kollha. Vedi dal-programm elettorali għalija inutli tibgħat dokumenti daqshekk. Ġifieri billi tibgħat dokument għand ċikka, ġifieri li xejdu li jinteressa li tonfoq il-pensjoni di sal-aħħar tax-xahar. Inutli tibgħatilha dokument daqshekk, tibgħatilha tgħidilha isma' lilek hekk ħanaffettwak. Il-pensjoni jien ħajkompli għandi pereżempju sfida, dik pereżempju oħra, sfida tal-pensjoni kien hemm Michael Falzon li werwer il-kulħadd għal aħsbu fuq il-pensjoni privata. U inti il-Partit Nazzjonalista għandu jieħu l-opportunità ta' dar riżultat bħala investiment. U jgħid isma' fimni, waħda mir-raġunijiet għalfejn pereżempju tnaqqas għax il-Partit Laburista mhux qed jagħti bid-dejn li kabbar u hemmhekk se naslu mhux qed jagħti garanzija għall-pensjonijiet tal-futur. Inti taħseb li jiena u inti sew li qed inħallsu dawk it-taxxi kollha. Mhux hekk u m'għandniex garanzija li ħajkonna l-pensjoni bħalma kellhom il-ġenituri tagħna. Għax da hekk qal, u mbagħad dawar il-kliem imma wasl b'żaqta l-intenzjoni qiegħda hemmhekk. Da qed jaħraq flus. Allura l-Partit Nazzjonalista jista' jidħol b'mod kredibbli jgħid isma' aħna mhux talli ħanmantnu għall-pensjoni, ħankabru l-ekonomija, ħanoħol industriji ġodda xi ħaġa li mhix il-Partit Laburista. Imma ħantukom garanzija li aħna ħanibqgħu naħdmu biex nżommu l-pensjoni kif inhi intatta, anzi nkomplu kabruha. Ġifieri jekk għamel xi ħaġa tajba l-Partit Laburista wkompla jkabbar il-pensjonijiet anke b'mod minimu, aħna ħanibqgħu nimxu fuq dik ir-rotta. Imma ħanagħmluha b'mod sostenibbli fis-sens li aħna ħankomplu nkabru l-ekonomija mhux inkomplu nżidu d-dejn u ma nagħmlux sostenibbli għat-tfal tagħna, nibqgħu nżidu nitfgħu d-dejn fuq it-tfal tagħna. Mela, issa, ovvjament, inti kellek l-esperjenza fil-Partit Nazzjonalista, llum naħseb qed naraw ċar li l-Partit Laburista jinsab fi kriżi wkoll. U forsi parti mis-saħħa tiegħu huwa li l-Partit Nazzjonalista mhux daqshekk b'saħħtu, kif qed inti. Mill-aħħar konferenza ġenerali jidher ċar li hemm sfiduċja totali f'Roberta Bela, fis-sens id-delegati li ġew eletti u l-viċi kapijiet u hekk, huma tista' tgħid kollha nies li huma close ta' Joseph Muscat. X'taħseb fuq dil-biċċa ħanaraw ir-Robert Abela hemmhekk jew ħajkollu jagħmel ċertu kompromessi. Jiena xi kultant naħseb, ngħidu hekk. Robert Abela naħseb kien magħruf li kien avukat ta' ċertu suċċess. Ġifieri dan nimmaġina li mill-prattika tiegħu kien jaqla lira mhux ħażin le, naħseb jiena, ġifieri biex inti titlaq minn dik il-prattika, di ma toġoblix, inti titlaq minn dik il-prattika. Tkun qed tħalli dawk il-flus kollha warajk. Alright, dan immaġina ħalla kamra tal-avukati bl-avukati jaħdmu miegħu. Alright. Imma tħalli dak is-suċċess kollu, dik il-professjoni kollha biex imbagħad inti tmur Prim Ministru
bil-poter kollu li kollok imma biex toqgħod tifraħ li inti biex ta' Prim Ministru, paga relattivament ġifieri ħafna iżgħar milli kellu. Ġifieri jiena naħseb li da ħanajlek jekk inti tkun fl-apiċe tal-karriera tiegħek tajt isma' jiena l-flus li kelli nagħmilhom għamilthom. Ma da għadu pratikament huwa l-età tagħna mhux iżgħar minnha ġifieri. Ġifieri da għadu fl-apiċe tal-karriera tiegħu le. Ġifieri jiena nifhimha li jkun hemm xi ħadd li jagħmel pereżempju wasal qrib il-pensjoni jgħid issa ħadd biżżejjed mill-pajjiż ħa nagħti xi ħaġa lura. Tifhem dik right, imma da għadu fl-apiċe tal-karriera tiegħu. Ġifieri jiena nissuspetta li da ma naħsibx li huwa daqshekk kuntent bil-flus li tiddaħħal mill dan. Ikollok kemm ikollok amor propju għal pajjiżek u tagħti kemm tagħti għal pajjiżek, imma mbagħad hemm limitu wkoll daqqiegħed fl-aqwa tal-karriera tiegħek jgħidlek isma' jekk jiena ma nagħmilx is-suċċess tiegħi issa ma nagħmlu qatt. Għax imbagħad by the time li ħanoħroġ minn Prim Ministru jiena pensjonant. Ġifieri xi kultant inħoss isu Roberta Bella mhux komdu fiż-żarbun li qiegħed. U ma nkunx sorpriż li wara l-elezzjoni ġenerali jitħajjar jibiddel, jemfok wara forsi ngħid jibiddel. Forsi jibqa' rwol kif kien qabel, jew konsulent legali, kien jaqla lira tajba mhux ħażin ma' Joseph Muscat. Mhux hekk. Jew joħroġ totalment mill-politika, jew jibqa' backbencher, jew whatever ma nafx. Ma għandi dak is-suspett. Jidħolx lura Joseph Muscat ma naħsibx. Jiena at this point. Jiġifieri għalkemm ovvjament in-nies li kienu miegħu jixtiequ li jerġa' jiġi lura u għax jerġgħu jieħdu dak in-naqra poter li kellhom. Però ma tarax eżempju n-nies fit-triq ukoll. Ovvjament hemm min jikkritika bl-aħrax il-Joseph Muscat, però jien nintaqa' ma' nies li speċi daw għalihom baqa' jisu kważi Alla fil-politika. Iva, ma. U s'issa ma biex ngħidu kollox m'għandux sentenzi mill-qrati. Ħanajlek inti għandek l-element dejjem għandek alright. Għandek dak il-persentaġġ li jiġri fil-partit. Daw jiġri laqsek ikun l-ikbar kriminal xorta jifutaw le mhux hekk. Dawa ġifieri hemm dik il-isu reliġjon saret il-politika, ġifieri inti jekk inqabdu l-Inter fottu ġifieri fil-kampjonat xorta tibqgħu magħhom. Ma l-Juventus qed ma jibqgħu. Nafu intom tradizzjoni. Le ma apparti ċajt, ġifieri ħafna nies jitrattaw il-politika żball kbir. Li huwa żball kbir għax il-politika hija dak li jaffettwak fil-ħajja tiegħek ta' kuljum inti fir-realtà iżomm mal-Inter, imma jekk jitilfu jew jerbħu mhux se tiffettwak f'ħajtek, le? Mhux hekk. Jiġifieri, imma jekk da jaqbad u jżidlek jekk inti jitla partit fil-gvern u jżidlek pereżempju t-taxxa l-100% naħseb jaffettwak, le mhux ħażin ikollok problema. Jiġifieri jagħmlu żball il-politika jaħsbu għax ballun tal-futbol, imma dan huwa din hija xi ħaġa li taffettwak totalment. U allura nerġa' niġi lura l-punt tiegħek illi ħajkun hemm dak dejjem li jiġri, il-leader oriġinali dak l-Invictus u dak li rebħilkom saħalli ġifieri Joseph Muscat mingħajru l-Partit Nazzjonalista tant kien wasal fil-baxx fil-2013 li sa ġie minn u xorta kien min ikun anke kieku ma kienx hemm leader jiena kien ħobb ngħid ma' sħabi. Ngħidilhom kull Partit Laburista ma kellux kap jew ma kellux mexxej fl-2013 xorta kien jerbaħ. Ġifieri bi protest vote kontra nazzjonalisti votaw il-Partit Laburista, ġifieri min jgħid li isu Joseph Muscat kien li kellu ċertu karizma u ma kakkerija politika illi mhux talli wassal il-vapur fil-port imma sabtu fil-port, jiġifieri u li rebaħ iva. Imma ħadd ma ħajġi għajli kieku Joseph Muscat ġi pereżempju fi żmien jinnaf wara l-80s, fl-87 probabbilment xorta kien jitlef l-elezzjoni kontra Di Fenegada, biex inti tittara il-perjodu żmien meta wieħed joħroġ. Faċli tikkontesta wara 25 sena l-partit li jkun fil-gvern kulħadd kien ikun hemm. Le, mhux aktar maddum fil-gvern iktar diffiċli tarġa' tirbaħ. Nifhmu l-kuntest. Imma ikun hemm dawk il-persentaġġi ta' nies ġo kull partit. Ovvjament nafu l-persentaġġ ta' dawk li huma il-grassroots ġol-Partit Laburista huwa ħafna ikbar minn dak tal-Partit Nazzjonalista, ma jiġri dejjem ħajvotaw il-Partit Laburista. Ġifieri dak jekk ħadd titkellem magħhom dejjem jgħidulek Joseph Muscat huwa Salvatur bħalma kienu jgħidu l-mentofet. Dak li kienu jagħmlu l-stampa u jagħmlu x-xama qudiemu jgħidulu għajdu sor il-perit. Dak it-tip ġifieri. Qed tifhem? Dak dejjem ħassibhom kemm fil-Partit Nazzjonalista kemm fil-Partit Laburista, imma mbagħad il-problema li jkollu l-Partit Laburista huwa dak il-percentaġġ żgħir, dak il-20%. Jien ngħid it's the other way around, għanna l-80-20 rule sewa. 80% għandu core vote il-Partit Laburista jiġix li ġlaqsek jitfawlhom bomba wara l-bib daw ġifieri xorta jivvotawlu.
U ikollok dak il-20% li kapaċi ċaqalqu, dawk li ċaqalqu pereżempju fi żmien tal-vot tal-Unjoni Ewropea li ta' il-poter lill-Partit Nazzjonalista. Ġifi dawk l-20% tal-Laburisti iħollu jorbtu l-elezzjonijiet. Għax imbagħad naħseb li l-Partit Nazzjonalista u bil-kontra għandek 20% li jiġi dejjem jivvotaw il-Partit Nazzjonalista. Forse. Ma mbagħad in-Nazzjonalisti 80%, ma jrid nipprova nissimplifika sewwa. 80% għandek dawk li dejjem ħajbidlu l-vot kont x'jaqbel lihom. Tifhem jew x'jaqbel jew jaħsbu li x'jaqbel il-pajjiż. Jiġifieri mhijiex garanzi l-ewwel ħaġa ovvjament għandu s-sitwazzjoni legali kif jiġifieri rajna fil-każ tal-Vitals hemm evidenza prima faċe li timplikaħ mhux ħażin Joseph Muscat. Ġifieri ma tantx nara fattibbli. Ovvjament hemm l-inkjesta tal-Electrogas issa min jaf se joħroġ minna din, jiġifieri issa ma nafx hekk hemm xi implikazzjoni ta' Joseph Muscat ukoll. Jiena nifhem li ikollok nies li jkunu viċin Joseph Muscat illi qishom jixtuq li jerġa' jiġu għax forsi jkunu minn għalihom kollok li jerġgħu jieħdu l-poter li forsi tilfu xi ftit minn taħt Roberta Bela, nifhimha dik id-dinamika ta' poter. Ma nara highly unlikely li jerġa' jiġi Joseph. Issa, jistax ikun hemm xi akkolt wara li jitlaq Roberta Bela, jekk jitlaq Roberta Bela ikun xi akkolt ta' Joseph Muscat li jerġa' jieħu l-poter jista' jkun ukoll. Ma jfissirx li jkun Joseph Muscat direttament. Kif nafuh ekku. Mela, ftit ġranet ilu laqda ta' minn ħaddem qalu li jekk il-pajjiż se jibqa' miexi fit-triq u r-rotta ekonomika li qabad, l-ekonomija tista' tikrolla. Fis-sens daw huma ovvjament naħseb hija llum il-ġurnata knowledge għal kulħadd qed jiġu ħafna nies, ħafna minnhom għax-cheap labor u l-ekonomija parti minnha sew kibret ukoll ħabba n-numri. Inti taqbel magħhom daw għax anke għandna l-fatt li ħafna Maltin qed jitilqu mill-pajjiż ukoll. Ara, ngħidu l-affarijiet kif huma. Di forsi konna semmejnija wkoll ftit fil-podcast li għadda. Il-pajjiż pajjiżna ma jistax jgħaddi mingħajr barranin. Le, dik fatt. All right, fatt. Issa hemm mod u mod kif tagħmilhom l-affarijiet. Dik hija. Jew għax aħna jew tħalli l-vit miftuħ totalment u jidħlu nies bla-doċċ kif qed jiġri bħalissa. Jew inkella tagħmilha b'mod intelligenti. Ovvjament l-isfortuna l-intelligenza hija l-aħħar waħda li toħroġ dal-pajjiż. Jiġifieri ma jsir xejn bi pjan u il-pjanijiet jibqgħu fl-arja, ngħidlek pjan li jkun maqbul bejn il-partit fil-gvern u l-oppożizzjoni u dawn jagħmlu jiena nemmen li għandek tagħmel studju. Melkem, tagħmel studju tajt isma' taqsam l-ekonomija tiegħek f'industriji differenti. Tajt isma' jiena fil-kura tal-anzjani pereżempju, fl-ospitalità pereżempju, ristoranti pereżempju, taxi drivers, deliveries tal-ikel. Tajt jien kemm għandi bżonn tara tajt isma' tagħmel capping, tajt jiena kemm għandi bżonn third country nationals dawk il-pagi x'aħna nafu li ovvjament il-pagi fl-Unjoni Ewropea dik il-fenomenu ta' third country nationals huwa pratikament ir-raġuni għax tanto lew il-pagi fl-Unjoni Ewropea. Mhux hekk tgħidilek li anke bħala cheap labor jekk titgħidlu cheap labor. Għax laqsu tantu cheap labor. Allum jaqgħu l-flus ukoll, ġifieri. Le, ekku. Tattira third country nationals mill-Indja, mill-Pakistan, mill-Bangladesh, etc. Allura inti tajt isma' is-segmenta is-suq l-industrija l-ekonomija Maltija u ngħid isma' jiena kull sena b'mod xjentifiku. Tajt pereżempju kura tal-anzjani kemm għandi bżonn irid indaħħal 1000 fruħ fis-sena. U inti tikkapja jekk xi ħadd japplika mhux blanket kif qiegħda bħalissa inti mill-Indja jaqbad u jidħol, mill-Bangladesh jaqbad u jidħol, inti x'inhu ma l-kwalifiċi tiegħek x'bin? Tajt isma' dak jien m'għandix xi kwalifiċi, ma interessat li nidħol fil-kura tal-anzjani pereżempju, tajt mela ħani kwalifika, jew kun hemm lista ta' prioritajiet jgħidlek l-ewwel kura tal-anzjani, mbagħad pereżempju cleaner, whatever. U inti tajt isma' kura tal-anzjani, hawnhekk għandi problema kbira bil-Maltin għax m'hawnx biżżejjed Maltin. Mela jien nagħmlu cap ta' kemm għandi bżonn u inti tmur pereżempju fuq il-gvern kura tal-anzjani, tmur fuq il-privat tgħidlu inti kemm ikollok bżonn barranin kull sena. U inti toħroġ pereżempju b'stima tajt 1000 fruħ. U għandek 1000 fruħ, malli inti taqbes l-1000 fruħ, ma daħħalx iktar f'dak il-ħixis. Tara ovvjament tagħmel studju inti tifhimni b'mod naturali kemm qed jitilqu għax daw ħafna minnhom ġieli jagħmlu 6 xhur jitilqu lem. Allura tajt isma' l-pajjiż qed idaħħal 100,000 sena bħalissa
u qed jitilqu 50,000, jiġifieri l-bilanċ tiegħi huwa 50,000. Issa jien ngħid 50,000 mhumiex sostenibbli fis-sena għall-pajjiż. Mhux hekk. Tagħna tara l-birth rate tagħna, tgħid 50,000 mhux sostenibbli. Irid innaqqasha pereżempju l-20,000, għax 20,000 huwa sostenibbli. Qed nispara figuri ta' ma jsir mod xjentifiku. Inti tgħid isma' 20,000 u l-identity Malta qabel ta' il-permess għandha ċertu rules of engagement u tagħmilha b'mod li rrid ngħidu li l-barranin iva ddaħħalhom b'mod strutturat imma mhux bla doċ morna minn estrem li fejn fil-li ma ndaħlu xejn u fil-li f'daqqa waħda totalment. Issa, ngħidu l-affarijiet kif inhi. Jiena inti ċajta bejni u bejnek il ma tantx tajna kontribut għax ma minnix tfal. Le. Issa, jiġifieri Malta, ftit naħseb nies jafu, illi Malta għandha waħda mill-ogħla mhux l-ogħla rata ta' nuqqas ta' fertilità fid-dinja mhux fl-Ewropa. Għandha l-inqas fl-Ewropa. U fid-dinja hemm competition għaddejja di, hemm competition at the back of our mind għaddejja bej South Korea, Singapore u Malta jiġġieldu minn kollu l-inqas tfal. Competition. L-uniku l-inqas waħda minn għalija qiegħda xi 0.8 babies għal kull mara. Dik minn għalija South Korea qiegħda l-ewwel bħalissa. U aħna niġġieldu għat-tieni post ma' Singapore. Aħna qegħdin wan. Inti biex il-popolazzjoni tikber u ħaninqerdu, ġifieri ħaninqerdu bħala Maltin, ġifieri. Għax aħna biex inkomplu aħna ninsostnu lil nfusna, irid ikun hemm mal-inqas rata ta' żewġ babies kull mara. Pressa poco, more or less. Ġifieri inti jekk inti r-rata tkun taħt it-2, awtomatikament inti l-popolazzjoni indiġena tiegħek ta' Maltin ħadd kompli tonqos. Mhux hekk. Qed tifhem? Issa x'inhi hemm ħafna implikazzjonijiet fuq dik. Ġifieri jekk aħna rridu li l-kwalità tal-ħajja tagħna tkompli tiżdied li aħna nsiru iktar senjuri, l-ekonomija titkompli tikber. Imma l-ekonomija tikber jekk ikun hawn riżorsi umani. Jekk m'hawnx riżorsi umani, ir-riżorsi umani rridu nġibhom minn barra. U jiena ma nafx inti, imma jien meta nasal għall-pensjoni rrida l-pensjoni tiegħi. Anke jiena bla dubju. U jekk jiena u inti mhux qed nagħtu mhux qed nitfgħu qed nagħmlu nies bħalna ħafna llum il-ġurnata, mhux qed nitfgħu nies ġodda fil-market force tagħna. Ġifieri eventwalment xi ħadd irid iħallas għaliha il-pensjoni bil-bolla. Aħna vera taħallsu l-bolla tagħna. Taqbel eżempju xi ħaġa tajba li żgur kien għamel il-Partit Nazzjonalista kien il-financial services u l-gaming. Issa żomm waħda. Hemmhekk ejwa ma żomm waħda. Issa jien qed nitkellem mod ġeneriku, jien mhux qed ngħidlek li jien ma naqbilx li l-ekonomija tikber għax qed nimpurtaw ħafna barranin. Il-barranin qed jiġu għax l-ekonomija tikber. Issa kif qed tikber? Qed tikber jistgħu jaqbżu min irid imma tikber. Ejja ngħidu hekk. Fuq l-industri li ħoloq il-Partit Nazzjonalista. Bla dubju. Gaming minn ġabu, l-servizzi finanzjarji minn ġabu, settur tal-avjazzjoni minn ġabu, settur tal-farmaceutika minn ġabu. Kieku m'hemmx dak m'għandna xejn. Kieku m'hemmx dawk m'hemm xejn, jiġifieri dawk qed jikbru. Jiġifieri naħseb waħda mill-ikbar disfatti li kellu dan il-gvern, jiġifieri tal-Partit Laburista, illi ma ħoloqx industrija ġodda. Għax inti jekk inti toħloq, inti all right, tajt isma' l-ekonomija sejra tajba, ekonomija kienet fuq industri li kienu diġà qegħdin hawnhekk. To be fair, il-Partit Laburista kompla jindokrom. Għall-inqas kompla jindokrom, ma kissirhomx, all right? Kompla jindokrom, tajjeb, u l-industri baqgħu jikbru u kellhom bżonn in-nies. U n-nies qed inġibuhom minn barra. L-ikbar problema li għandna mhumiex il-barranin qed jiġu għax l-ekonomija qed mhux qed inkabru l-ekonomija x'qed inġibu n-nies, da argument bażwi għalija. Min qed jgħidu aħjar jaqtaw għax ma jagħmilx sens. Però kif kont qed ngħidlek jiena, ma jagħmilx sens ukoll li inti tdaħħal in-nies bla doċċ. Anke l-ekonomija tagħmlu le għax inti tagħmel mod studjat, inti l-ekonomija tiegħek bħalissa taffordja mitruħ. Iġġibx 500, l-400 l-oħra fejn ħajmorru. Le ekku, u jkun hemm problemi. Issa, per eżempju, waħda li kont qed ngħidu fuq il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista, ngħid isma', aħna konna il-partit ma tiqgħid jagħmilha b'mod konvinċenti. Jgħid aħna konna l-partit li ġibna dawn l-industriji kollha u Malta. Jekk terġgħu tuna fiduċja, aħna ħankomplu nġibu industri. Jien niftakar meta kont fl-MZPN konna għamilna viżjoni 2015 dak iż-żmien kien għadu fil-bidu tat-2000s. U ħafna konna minna viżjoni 2015 u ħafna mill-industri li hemm illum konna niżilnihom f'dan rapport tal-MZPN. Il-Partit Nazzjonalista kien ħadem fuqhom u kien ġabhom dawn ġifieri waħda minnhom l-industrija
ġiet implementata lejn l-aħħar kienet tas-software development pereżempju, tifhem hemm ħafna industriji li hawn illum. Tal-loġistika, tal-avjazzjoni, tal-farmaceutika, daw konna daħħalnihom f'dal-programm. U to be fair, naħseb kien wieħed mill-ftit rapporti għax aħna meta tkun fiż-żgħażagħ dejjem jitolbuk biex tagħmel rapporti ħafna minnhom qatt ma jagħtu każhom. Jabbużaw mill-motivazzjoni ta' żagħżugħ li jkollhom biex tagħmel ħafna rapporti jispiċċaw fuq l-iskaffa. U naħseb dak kien wieħed mill-ftit rapporti li l-Partit Nazzjonalisti over u kienu ħolqu ħafna industriji minnu dan, jiġifieri. Il-Partit Nazzjonalisti għandu kredibilità kbira hemmhekk. U jgħidlek isma', aħna jekk inti laburist kbin u għandek it-tfal tiegħek jaħdmu fil-gaming jaqlaw pagasura, il-pagasura qed jaqlawha. Bis-saħħa tagħna. Bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalisti għax xolqlok din l-industrija. Aħna jekk ħattella lilna fil-gvern, ħansarħulek li rasek li aħna noħolqu dawn l-industriji, ħanaħdmu biex inġibu dawn l-industriji, issemmihom l-industriji u l-tifel tiegħek jekk illum qed jaqla lira, ħantuh ċans li jimraħ f'industrija oħra u jaqla 2 u 3 u anke 4. U għammek tibda tikkonvinċihom in-nies. Dik hija xi ħaġa li naħseb il-Partit Nazzjonalista għalkemm b'mod timidu qed isemmija mhux qed jagħmilha b'mod elokwenti. Mela, ukoll tkellmu ftit ilu Chamber of Commerce u qalu li speċi l-Gvern għandu jaqaf joħroġ għalissa permessi iktar ta' supermarkets u shopping malls għax hawn biżejjed u żejjed. Ntħalli s-suq iżuq. Ħanajdlek x'tagħmel, ħanajdlek kwistjoni. Jekk inti qed tiftaħ supermarket u għandek patronaġġ, ġifieri nies qed jiġu u qed taqla l-flus minnu dan kull sena. Għalfejn min jien biex nalaqulek. Issa. Mhux jgħalqu qed bi fiha Ruma qalu ma joħorġux permessi ġodda. Imma kun toħroġ permessi ġodda m'intix tħalli supermarkets ġodda jinfetħu. Issa jekk inti tiftaħ supermarket kemm trid, jekk hija l-erja tiegħek hija saturata u nies ma jiġux għandek tfalli u tagħlaq. Mod naturali. X'taħseb inti? Le, I mean, testa ovvjament. Issa, ħanajlek di kien hemm dal-argument. Kemm ħajkun pereżempju kien hemm argument riċenti fuq l-ammont ta' uffiċini li qed jinfetħu. Kemm ħaddum titfa' flettijiet fis-suq għall-kiri u tieħu l-kirijiet li inti tixtieq. Kemm ħaddum titfa' uffiċini fuq is-suq u titfa' u tistenna l-kirijiet li jkollok. At one point in time ħajkun hemm xi kontratturi li ħanġidmu ħajtellaw daw it-torrijiet u daw high rises u mhux jkun hemm. At one point in time ħajkun hemm saturation point, an inflection point. Tgħid li forsi sakemm terġa' taqbad l-ekonomija, fair enough, imma inti jekk noħriġ il-flus bil-bank, il-bank ħajlek jisma' ġbin hija il-flus lura. U naħseb ħajkun hemm xi lall, forsi jkun sentej jew sena sentej, fejn l-ekonomija tkun laħqet il-pik tagħha u ħajkun hawn pereżempju ħafna iktar stok ta' proprjetà fis-suq milli jiflaħ għall-kirijiet pereżempju. Issa mbagħad ħanajlek is-suq għax imbagħad awtomatikament jekk inti ma tistax jekk inti qed tippretendi ċertu ammont ta' kera u mhux qed jirnexxielek tikrih dal-post, awtomatikament ħajkollok tnaqqas il-kera, awtomatikament allura il-kerijiet ħajonqsu. Jekk inti post ma tistax tbijaw u inti titħallas lura l-bank, tgħid isma' jiena l-inqas ħanbijaw at my cost jew forsi ħanbijaw nagħmel profit żgħir minn fuq, awtomatikament inti twaqqa' il-valur tal-proprjetà fuq is-suq. Ġifieri qed nara li tant hawn greed bħalissa kulħadd moħħu ġen sħiħa biex isib biċċa-art, jekk għandu biċċa darek jista' jkun waqqagħha mill-ewwel u jtella kemm jħaffer taħt l-art kemm jista' sakemm isib il-baħar. U jipprova jtella jekk inti tista' tella 4 solari u penthouse, janzi il-planning niprofa napplikawhom għal 5 u penthouse jew 6 penthouse ħalli niprofa nkun l-ewwel wieħed fi triq kemm jista' jkun. Ġifieri hawn grida enormi biex nġibu l-proprjetà, imma at one point in time dak kemm ħaddu middaħħal nies fil-proprjetà. Le, mhux hekk fl-aħħar jaf. At one point in time ħajkun hemm inflection point. Li jkun tajjeb għas-suq ukoll. Inti għandek żagħżugħ li jidħol fis-suq tal-proprjetà u jixtri. Ġifieri, jekk ikun hawn kollass, ġifieri il-bubble tisplodi, ovvjament il-proprjetà ssir ħafna iktar affordabbli u x'hekk dak li jkun biex ibih ikollu jnaqqas il-prezzu. Mela, ixju li ddiskutejna ftit qabel u tajjeb li semmejt huwa l-imbierek dejn. Huwa fatt li l-gvern dal-aħħar ftit ta' Roberta Bela l-aħħar ftit snin għamel dejn kważi dan daqs vera kien hemm il-COVID ukoll biex ngħidu kollox. Daqs kemm għamlu l-gvernijiet kollha ta' qabel, voldri daqshekk hija gravi s-sitwazzjoni tal-gvern. Perjodu ta' kemm? Perjodu 4 snin u 5, voldri da u enormi. Issa kont ħansaqsik jiena, inti
bħala ċittadin illum il-ġurnata. Qed taraħ li qed imur damma f'investiment sostenibbli, jew noqogħdu naħarqu l-flus biex nixtru naqafwet imbagħad. Ħansaqsi li domanda lilek fejn qed imur. Dejna, ma nafx. Triq naqalgħu 4-5 darbiet. Għamilna differenti dal-4 snin komparat ma' snin ta' qabel. X'għamilna differenti. Xejn naħseb jiena investimenti qabel saru ma sarux. Iktar problemi jew anzi għax kważi xejn mu jilaħħaq. Li nara taf x'qed nara biss bajnejja jiena li xi ħadd jaqla' triq wara li jkun lesti jew asfalta, ġifieri xi ħadd jiftakar li kellu jgħaddi pipe tal-ilma jerġa' l-aħħar u jerġa' jagħmilha. Ġifieri jekk inti bħala taxpayer infaqt miljun u sarraħt rasek li minna dik it-triq saret. Minn miljun inqalad darba darbtejn tlieta f'sena, minn miljun inspiċċajt ħallas 3 miljuni għall-istess triq minħabba in-negliġenza u taħwit u taħwit Le, tal-biża. Taħwit tal-bliħ, ġifieri u m'hemm l-ebda kontroll ta' xejn u impunità sħiħa, ġifieri jiena niftakar nara triq tal-triq ta' qudiem il-Lidl fil-li għamluha sa biċċa ta' proġett tal-Lidl tal-Mosta niftakar. Biċċa ta' proġett enormi. Żgur mala dik it-triq. Niftakar għaw xajdulu kienu qalawha u għamluha tara tajjeb għamluha fl-aħħar triq tal-bridge. Sentej wara reġgħu qalawha. Anzi damu sentej għax. Sena wara reġgħu qalawha. Issa reġgħu qalawha. X'inhu l-ippjanar? Għalfejn f'temp ta' 5 snin, f'temp ta' 3 snin, kellek taqlaħħa 3 darbiet l-istess triq ta' Rom ta' jaqlaw triq. Ikun għadu l-asfalt iħossok ħażin għal-jom. Ġifieri tara asfalt għadu frisk jerġgħu jaqlawh ta'. Terġa' tiġi qar milli kienet ġifieri triq, jerġgħu jaqlaw jerġgħu waħlu ġo fiha ġifieri. Ma stajx tippjana inti, ma stajx tara illi inti triq mhux tagħmel l-asfalt biss ma tibdel pereżempju komunikazzjoni li ġodda titgħaddi l-fiber affarijiet kważi tal-telekomunikazzjoni. Aħseb minn qabel ħataqla triq ara li kollok kollox għall-inqas int. Di triq ittik 10 snin, 15 sena mhux taqla. Mhux hekk mhux. 3 darbi U l-inkonvenjent. U l-ħela li qed ikun hemm tal-biża fit-toroq, tal-biża. Għax imbagħad jgħidulek għax min għandu sinu twil jgħidlek isma' Gerger ukoll jagħmlulek it-triq iwa, ma mod kif jagħmlulek triq. Mhux hekk hu. Ġifieri immaġina inti jiġi xi ħadd id-dar jagħmellek xogħol ħażin. Tajjeb, ma grazzi għall għamiltlek ix-xogħol hija ħallasni issa biex nirranġalek titterġa' tħallasni l-istess. Ma tirranġalek mhux talli darba darbtejn tlieta. Jerġa' jirranġalek, jerġa' jagħmellek xogħol ħażin, imbagħad jiġalek terġa' tħallas, imbagħad jerġa' jagħmellek xogħol ħażin, ġalek terġa' tħallas, inti tibatu jixxejjer kif ikun tiegħek. Ma daw ftit nies jafu tal-daw flus huma flus. Ejja flus il-poplu. Meta jmorru jaħdmu fil-għodu daw qed jikkontribwixxu. Għal dik l-inqalat darbtejn tlieta xi jaħsbu li l-gvern huwa xi karu se tiġu mill-isħab daw, jiġifieri daw probabbilment min ikun qed jitħaq il-mentalità tar-reġina. Tkun ir-reġina. Mela tmur tagħmel xi ġurnata tiġbor il-ġebel u mbagħad toqgħod titħaq tajt laqgħu li aħna fil-poter. Alla flusek ġaħan men, xajdulu qed. Mhux issa biex insidu daqsxejn ma' il-Prim Ministru għadu kif ħabba li se jagħti qal l-ikbar tax cut li għal middle class li qatt ingħatat. F'dan il-kuntest li hawn dan id-dejn kollu anke minn naħa tal-EU għax li hu twaqfek jekk tkun qed tagħmel deficit enormi u tkompli ħadd kompli tkabru. X'taħseb? Jiena d-dettall tagħha ma rajtix di. U għal, ovvjament. Tax cut kuħat jħu pjaċir, ma mbagħad at what cost. Mod politiku għal tax cut. Ma jiena ma rajtx id-dettall, ma nafx rajtx id-dettall. Le, qasija ma. Ġifieri ma nafx tax cut hi. Di ġifieri mod inti ħanajlek, inti mod u mod kif tagħmel tax cut, jew taqbad tax cut blanket tax cut u tkompli żżid id-dejn. Jew kellha tagħmel tax cut mod strutturat li inti tixpruna il-konsum, għax inti tajt isma' jiena tgħidlu pereżempju tajtlu 1% jew 2%. Imma għandi garanzija dawk il-2% ħajerġgħu jmorru lura fis-suq pereżempju. Ekku. Tifhem, jiġifieri qabel ma nikkummenta aħjar nhar id-dettax dak kulħadd jieħu jiena u inti nieħdu gost. Mhux hekk kulħadd jieħu pjaċiru. Imma tittara naqra xi lied it-tax cut issa jew tkun xi ħaġa banali bħalma jiġri dejjem jiġifieri. Le mhux hekk. Issa ħanaqbżu daqsxejn żgħira fuq l-ambjent ukoll. Nisimgħu il kulħadd igerjer fuq l-ambjent, imma kif qed tajjeb inti jekk xi ħadd ikollu mbagħad dar irid iwaqqagħha u jagħmel il-flus li jista'. Kulħadd ngħidlek di. Kulħadd igerger kontra l-kontratturi. Mbagħad mal-ewwel naqra ċans li jkollu biċċa art imur jipprova jagħmel arm il-kontratturi li jkollu kemm kritika. Issa però xahar qabel jiġifieri. Il-Planning Authority wkoll li ovvjament tagħmel ix-xogħol li tagħmel, però
Dal-aħħar kien hawn żewġ każijiet u jien inkwitawni naqra tu bifer. Daw bnew fuq il-bankina, baqgħu ħirġin fuq il-bankina dik, però daw qalu li sissa ma waqfuhomx. Min jaf kemm tiġri għax di daħlet fil-xisbu Foldi l-abbużi li tara. Ejja, però daw donnu l-Planning Authority ma qalux li mhux vera, foldi da issa wasalna fi stat li anka il-planning qed isir kompletament ħażin. Ħanajlek li jiġriju. Għax inti, għax imbagħad toħloq, ħanajlek, inġustizzja toħloq inġustizzja oħra mbagħad. Mela da jaqbadu joħroġ fuq il-bankina u qisu xejn mhux xejn jgħaddu ilu. Tajjeb? Ma nafx x'inhu d-dettal Laqas jiena ma darajn il-bankina magħluq letteralment baqgħu u tara minnhom. Ġifieri tkun qiegħed barra l-abbużi li jsiru fis-sita nies jieħdu parking bla doċċ, jitfgħulek il-bibs tal-plastik jaqbdu la permessi ta' xejn, ġifieri qed ngħidlek rebus ikun hemm meta jkun hemm construction site. Jiena beżżani biss li inti meta toħloq inġustizzja u tgħaddi, tajjeb, ħa toħloq inġustizzja oħra, għax ħa ngħidlek xi jiġri mbagħad. Mela da, let's say da waqqa id-dar tiegħu u bena fuq il-bankina. U l-Planning Authority għadditilu u regolarizzatilu da. Għas-saħħa mhux qed ngħid għal partikolari, għax ma nafx id-dettallu mhux jinbnew foldi. Tiġi inti ħdeħt, tmur tibni lilek inti tagħmel l-istess bħalu u waqfulek il-permess. Hemmhekk qed toħloq inġustizzja xi ġifieri ġbin il daħallejtu li. Allura tittoqgħod attent ħafna u dik il-problema li għandna aħna fl-ippjanar, meta inti tħalli inġustizzja u tirregolarizza inġustizzja, ma tistax anke naħseb mill-aspett legali, għax hekk inti tkun taf pereżempju. Let's say għamilt xi ħaġa, let's say inti mort bnejt pereżempju fuq art tal-gvern, saħħa tal-argument, xi ħaġa illegali ma tistax tagħmilha sewwa. Meta kien hemm xi ħadd ieħor li taf kun għamel l-istess wara ċertu ammont ta' żmien jirregolarizzaw ilu. Jgħaddi l-istess ammont ta' żmien u joħdu ilek pereżempju. Inti ħadd mor tajt isma' ġbin għalfejn dak ħallejtu u li le. Ġifieri inġustizzja toqgħod attent. Jew ma tagħmilha qatt biex inti tiġi ġustizzja ma tagħmilha qatt. X'anka daw pereżempju hemm il-kwistjoni tal-pencil development issa. Thank you. Toġobni l-idea li jekk inti għandek tri uniformi terraced houses kollha flimkien ma tellax. Mażzik, ġifieri n-naħa l-oħra ta' triq. Ta' triq kollha jattu. Jew triq warajja, għax tellaw wieħed kollha jistgħu tellaw. Jien li xtrajt l-istess dar fl-istess żmien għax insertajt miskin għallax għandi d-dar tiegħi fejn ħadd ma tella. Issa taqbad inti tajt isma' irid inżomm it-triq uniformi ma nistax intella. Qed toħloq inġustizzja awtomatikament għax ta' wara qed itella għax inserta tellaw wieħed allura jistgħu tellaw kollha. Fimċi ngħidlek. Jekk inti aħna rridu niddeċiedu. Jiena dejjem għad irid isir. Studju ta' urban plan, dejjem naslu l-istudju, ma mhux l-istudju kif isir hawn Malta nagħmlu l-istudju biex nagħmlu ħal in-nies. Alright u nitfgħu hemm. Dan irid isir master plan urban għal pajjiżna. U jgħidu isma' aħna l-viżjoni tagħna għall-20 sena li ġejja hija di. Pereżempju l-Gżira tista' titla' sa 30 solar, 40 solar, min għandu ċertu footprint, tista' tella. Jekk inti pereżempju f'ċertu area fil-lokalità, jew l-area kollha m'hemmx pencil, jekk pereżempju naf għandek ħattart kollu m'hemmx pencil development. Mela ħattart ma tistax tagħmel pencil development, ħalli ma noħloqx inġustizzja u noħloq inġustizzja. Qed intik eżempji ta' banali ġifieri. Imma tagħmel urban planning biex kulħadd ikun jaf. Jiġi votat maqbul bejn żewġ naħat. Melkin. Ġifieri nagħmlu studju xjentifiku, forsi resquh għal-referendum ukoll, għax da importanti li jsir. Mhux jekk fl-aħħar mill-aħħar ħalli n-nies jgħidu sma' n-nies ivotaw. Joqogħdu jgergru barra. Bat pereżempju fuq naħla ħażina ta' dal-pjan. Biex għawaħħar fin-nies mhux tal-politiċi. Nagħmlu referendum fuq u dan l-istudju kulħadd ikollu ċans biex jaqrah u jagħmel il-xismu il-complaints tiegħu jgħid il-kontribut tiegħu dan. Mbagħad literalment indaħluh fil-Kostituzzjoni u ngħidu isma' ġbin għal 50 sena li ġejjin, għal 20 sena li ġejjin, għal 30 sena li ġejjin. Dan huwa l-pjan, u l-pjan huwa l-istess għal kulħadd. Jiġifieri jekk inti l-Gżira tista' titla' 5 solari u penthouse. Pereżempju, San Pawl il-Baħar titla' 6 solari u penthouse. Mhux nibdew noqogħdu. Mhux hekk kulħadd imbagħad. Għax jiena naf il-dak u naf il-ieħor mela li tini 7 solari u penthouse minn flok, fimx irid ngħidlek kif jiġri għax imbagħad ma slitti għal wieħed. L-oħrajn irid tira x'qed toħloq inġustizzja, ġifieri ġustizzja naturali inti tkun ksirta. X'imbagħad jiġi l-avukat li ieħor jgħidu isma' ġbin inti qed tiġi għamilt inġustizzja ma' da.
tajtu, per eżempju, solar iktar minn tiegħi li kif waqqajt li l-permess, per eżempju. Tifhem x'inhi ngħidlek. Ġifieri inti tittoqgħod attent. Jew ġustizzja l-istess għal kulħadd. Nkella xejn. Nkella xejn ħalli kulħadd jagħmel li jrid hu allura, ġifieri jiena dejjem għadt di bħalma għatlek li jrid isir studju u jrid ikun maqbul bejn żewġ partiti ma jsir studju xjentifiku kif suppost in-nies ikollhom ċans jagħtu l-kontribut, in-negozjanti jkollhom ċans jagħtu l-kontribut, il-ħaddiema jkollhom ċans jagħtu l-kontribut tagħhom, l-industriji kollha jkollhom ċans jagħtu l-kontribut tagħhom, imma tittati timeline x'inkella tibqa' tiddiskuti għal dejjem. U li jiggverna il-mod kif indaħlu l-barranina u Malta. Da ma t-netkelmu xejn ta' barra minna ta' per eżempju Singapore l-istess jagħmlu. Kollox bi pjan, kulħadd jaffej. Ja kampjana ma pjan kif postu. Kulħadd jaffej qiegħed mal-gvern. Kulħadd jaffej qiegħed, sew diskutibbli xejdulek isma' hemmhekk m'hemmx demokrazija. Ma ir-realtà hi li hemm pjan. Hemm pjan, inti tkun taf il-pjan kif inhu. Taf ta' diskors ta' retorika politika għax dak qed ikabbar l-ekonomija għax iddaħħal il-barrani. U noqdu sejrin l-labu bl-imsik hemm barranin kultant. Le, mhux hekk dawgħet jiġu l-ewwel flus. Ħafna minnhom ikunu upstanding citizens ta' ġifieri ta' Rom daw qattaw tikol minnhom. Le, ħafna minnhom kwieti. Ġifieri jien naf nieħu ride jien taxi driver, jkun hemm mhux biex nitfal Maltin kollha fl-istess. Jgħidli jidħol pereżempju. Hello sir, how are you today? Ta' manieri. Ħafna minnhom ikollhom ikun hemm minnu koll, ġifieri bħalma l-Malti mhux kollha l-istess, il-Barrani mhux kollha l-istess. Allura irid isir pjan holistiku u pjan maqbul bejn żewġ. Jekk hemm bżonn l-affarijiet jitlu fil-Kostituzzjoni, ħalli inti biex jinbidlu l-affarijiet ikun hemm bżonn iż-żewġ terzi. Fimt? Ġirid ngħidlek kemm mill-aspett ta' planning u kemm mill-aspett ta' barrani. Għax tittoqgħod attent, mhux inbilli tajt isma' issa f'daqqa waħda person development tagħhom jew tajt iż-żikk mela dak ħallejtu lili le għax għandi tittoqgħod attent ħafna. Mela ħanabsu suġġett ieħor fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista l-Perit Daniel Mikallef qal li whether il-Labor u n-Nazzjonalisti joġobhom l-abort f'Malta ħajkollu jidħol. Issa, meta tisma' dal-diskors, temmen li Malta għadha ħielsa allura indipendenti. Mela ħanibda premessa, jien naħseb s'issa li Malta qed ma' ħadd li mhuwiex reliġjuż, jien m'iniex reliġjuż kif taf, u jien totalment kontra l-abort. Jaħsbu li għax jien m'iniex reliġjuż. Mhux hekk favur l-abort. U li huwa li hija misnomer totali, ġifieri li hija it's far from the truth. Jekk jiena kontra jien taf kif nemmen Malcolm, l-abort huwa l-waqfin tal-ħajja, sa semmi x'qtilja u li qed waqqaf il-ħajja ta' xi ħadd. Tajjeb? Ekku. Tajjeb? Ġifieri jekk jien nifhimha taf kif nifhimha b'mod razzjonali. Jekk jien kontra l-abort. No questions about it. Ma nistax nifhem l-argumenti li jsiru favur l-abort. Issa. Li ħajkun hawn min jibqa' jipprova idaħħal l-abort, m'għandix dubju. Ġifieri hawn minoranza u għandhom dritt li jippruvaw li xejdulu. Issa sta għalina li jien ħaġa waħda nagħmel però kavit. Waħda. Jekk jidħol l-abort, ma jfissirx li ħajidħol għal dejjem. Kieku nkun jien leader, pereżempju, di ħadd ma saqsew għal-leaders tal-parti, jekk jidħol l-abort, inti lest li terġa' xejdulu, terġa' toħroġ minnu l-abort? Għax jien kieku ngħidilhom isma'. Partit Laburista, daħħaltu l-abort, jiġi l-Partit Nazzjonalista, gawdu ħir għal 5 snin. Meta ħanitlu aħna ħanneħħu. Mhux jidħolu jibqa' mal dejjem. Ejsu kolħadd jien qed naraħ. Le jien ngħidu. Kolħadd jistenna l-wieħed li ħor daħal biex jeħles. Jidħol daħal għal dejjem. Le jidħol daħal għal dejjem. Għaw xi ħadd, għaw xi bulli kapaċi x'inek nagħmel kieku nkun leader jien ta' partit. Tal-Partit Nazzjonalista, tal-Partit Laburista, li totalment kontra l-abort, jien ngħidlek totalment kontra l-abort, għax tant hija premessa jekk toqgħod taħseb il-ħsieb warajja tant hija premessa kera li inti tibda tilab mal-ħajja tan-nies. All right? Jien ngħidilhom, all right, daħluh. Gawdi sakemm tista' għax jien mal-ewwel ċans li ħajkolli nkun wieħed mill-partit il-kbar. Jekk nitla' nerġa' nitla' jien fil-gvern, nerġa' nbiddilha l-liġi. Bla referendum u xejn, dawn huma l-prinċipji jekk iridu ma jivvutawlix in-nies. Jien kontra l-abort. Hawn xi ħadd li kapaċi jsaqsi domanda
l-żewġ leaders tal-partiti jekk jidħol l-abort u mhux lesti li jerġgħu dawru dik il-liġi. Jekk jiġu ftana nsaqsu ilhom, mhux problema. Ġibhom hawn saqsihom. Ġibhom hawn saqsihom. Għax jien kieku jien l-ewwel ħaġa li nwiegħed daħluh kemm trid l-abort. Xokk kbir, daħluh kemm trid. Mal-ewwel nitfa' poter li kolli jien nerġa' neħħihulkom. Oqgħodu sejrin hekk, jekk tridu oqgħodu nerġa' daħluh u nerġa' neħħihulkom. Terġgħu daħluh nerġa' neħħihulkom u min jiġi wara jerġa' jneħħih. Għax jien ma nistax nasal biex naqbel mal-abort, mal-konċett tal-abort. Issa jiena nifhem li xi ħadd ikun daru mal-ħajt. Kapaċi jikser il-liġi u jgħid ħanamlu l-abort anke ma jkunx jaqbel miegħu, ma xorta jekk inti hija xi ħaġa ħażina tibqa'. Mhux jekk Inti tajt jekk inti jew jiena nkunu mejtin bil-ġuħ. Tajjeb. Ma tisraqx tieħol. Probabbli ċansu li ħammorru nisirqu. Ma jfissirx li jiena allura nillegalizza s-serq. Għax jien jgħaddari mal-ħajt. Għax jien jgħaddari mal-ħajt, allura nillegalizza s-serq għax jaqbilli ħalli mmur qed nisraq kemm irrid. Ma tagħmilx sens l-affari. Femtu l-punt tiegħek. Ma tagħmilx jiena ħanajlek jien m'iniex reliġjuż, forsi għandi naqra iktar awtorità x'jiena ma. Mhux jekk mhux ħabba reliġjon. Mod razzjonali ngħid. Anka meta jkun hemm rape, f'estremitajiet ta' rape, it-tifel x'jaħti fiha il-biċċa xogħol. Le, mhux hekk ara. Ejja neħħu l-idea tal-iżball, għax dik hija kważi iktar rar. Jekk ikun hemm pereżempju sitwazzjoni tas-saħħa tal-mara naqbel kif inhi liġi tal-lum. Jiġifieri inti jekk xi ħadd minnhom ħajtlef ħajtu da jew tarbija jew l-om, il-liġi qiegħda li inti ssalva l-om, għax l-om għandek garanzija li ħatgħix il-baby ma tafx se jiġri minnu. Allura in the question of odds, il-mara jekk għandha problema għal ħajjita. Mhux hekk. Ovvjament issalva l-mara. Imma ikollok sitwazzjonijiet anke estremi, inti ħadd ma jsaqsi di d-domanda tarbija x'taħti f'każi estremi. Nasa jkun hemm naf l-iktar kwestjoni estrema hija rape pereżempju. Ma jista' jkun hemm ħafna sitwazzjonijiet differenti. Rape all morning after pill. Le, ma jista' jkun hemm abbużi ta' kull forma. It-tarbija x'għandha x'taħti. Ġifieri inti jekk jien jiġi xi ħadd pereżempju jisirqek. Jew joqtollok alla ħars qatt tal-familja tiegħu inti tmur toqtollu l-ommu jew Le, mhux għandna ġew niġu jisna. Alla niġu bil-liġi tal-ġungla allura x'da r-rejp jan noqtollu t-tarbija. Tagħmel sens, jiġifieri l-affari. Mela, xi ħaġa oħra daqsxejn ukoll fuq l-ekonomija. Ftehejlu ħaġet news li l-HSBC ħajitlaq minn Malta. Issa hawn min qed jargumenta speċjalment dawk li qegħdin fil-business u hekk li da HSBC taqbel jew huwa Bank Mondjali, joldi iġor ċertu peace. Il-pajjiż li ħajitlaq l-HSBC ħajbati minna di l-ispeċi mhux ħajkun hawn bank l-ispeċi daqshekk huwa worldwide speċi da biex tagħmel business ma' barra l-pajjiż li ovvjament. Ejja nkunu onesti. Inti naħseb kellek esperjenzi ta' kemm BOV, APS bħal kull Malti ieħor probabbilment. Ejja nkunu onesti, l-HSBC jew Malta minn mindu kien government il-midmet qatt ma kellu għal-qalbu is-soċjetà. Le, qatt ma kellu għal-qalbu il-persuna fit-triq. Le, mhux hekk. Ejja nkunu onesti fuq daw jiena fl-anzjani li jsejvjaw il-pensjoni. Le, dik bla dubju. Ħaddiema normali li għandhom savings normali Jiġifieri li jitlaq l-HSBC minn dik il-perspettiva ma naħsibx li ħatkun telfa għas-soċjetà. Issa hemm ovvjament id-diskors tan-negozji, tal-businesses. Għalhekk qed ngħid jiena x'il-bqija bħala. L-HSBC kien iktar qisu business bank milli retail bank qatt ma kien għall-qalbu. Dejjem kien qisu irid jaħles mill-proprjetarjiet kemm jista' jkun innaqqas mill-branches dejjem kien għaddi l-isfida. U dik naħseb li kienet ħażina minnha nnifisha. Għax jekk inti pereżempju ma tantx kellek għażla jew BOV jew APS jekk inti trid normalment. Jekk inti bħala xi ħadd ħaddiem normali li għandek is-savings il-bank, qed forsi tieħu xi loan għall-proprjetà jew whatever, li ma jkollokx żewġ banek kbar li jkompetu għalik, hija ta' detriment għalik. Ġifieri inti kull ma kellek għażla jew BOV jew prattikament APS hemm xi naqra Lombard, ġifieri ma HSBC was totally out of the question anke mill-aspett ta' charges, ġifieri daw bdew iżidu charges, etc. Allura naħseb minn dak l-aspett, f'dak l-ambitu, li l-APS jekk vera di li jekk l-APS tuħu l-HSBC għal-inqas l-aspett ta' retail banking, naħseb mhix ħaġa ħażina. Le, minn dak il-lat. Għax l-APS naħseb hija let's face it, l-APS u BOV għandhom mhumiex perfetti, ġifieri far from perfect, ma għandhom element ta' more proprio lej il-pajjiż u lej dak li għandu savings żgħar biex niftehom. Ġifieri dak l-aspett naħseb tajjeb li jkun hemm żewġ
Banek bar li kompetu għal-inqas għal dak li għal-klient iż-żgħir biex niftehmu. Di ideal xenarju jiena nemmen għax imbagħad nara l-aspett tan-negozju. Ħafna min-negozji għandhom biża' kbir li jitlaq l-HSBC. X'wan huwa bank internazzjonali, ħafna min-negozji jagħmlu business ma' pajjiżi oħra. Ovvjament m'hemmx l-economies of scale maħniex kbar biżejjed li għalih aħna maħniex. Li aħna xi ma jekk inti negozju ovvjament jinteressak. Minn dak tiegħek? Allura jien l-idea tiegħi ma jista' jkun li sejjer żbaljat. Minix xi persuna fil-finanzi, però jgħid persuna fil-negozju bħalek. Naħseb l-aqwa soluzzjoni tkun illi jkollok bank li minflok l-HSBC, mux ma triċ replacement bħal l-HSBC, għax ħaterġa taqa fej kont. Wieħed jirreplace għal-ieħor, da ma jgħatix kas il-retail bank, ma jgħatix kas minn għandu savings iż-żar, u jgħati kas biss il-negozju, dik ma tridix laqqas, ma tix minn estrem tmur għal-ieħor. Allora naħseb l-aħjar ideja tkun, ma nafx kemm ħad jiġri, li kollok konsorzju jew pereżempju kumpanija li tkun iffurmata 50% tkun pereżempju l-APS li speċi ta' ovvjament tkun tagħti garanzija li ħadd kompli tixpruna retail banking biex il-businesses iż-żgħar, is-savers iż-żgħar il-pensjonanti jkollhom kompetizzjoni fejn jitfgħu savings tagħhom. Mbagħad ikun hemm pereżempju 50% pereżempju jkun xi bank internazzjonali, naf xi Lloyds jew xi Barclays jew whatever, jew xi Credit Suisse jew xi UBS pereżempju, li jkun ma jkunx 100% għax da automatikament l-unika interess li jkollu li joħroġ mill-ekonomija Maltija daw jinvesti fil-fondi tiegħu. Ekku. Ġifieri ultimately, allura jkollok bilanċ, ġifieri jkollok in-naħa li għandha l-amor propju lej il-pajjiż u lej il-well-being tal-pajjiż. U l-parti il-business li tibqa' għaddej. Servizja il-negozju. Allura naħseb l-aqwa formula tkun ovvjament tara jaqblux, għax da faċli tajt fl-arja. Le, mux jek, ovvjament minn jek. Idealment ikollok bank lokali li bħal APS li jkun 50%, 50% ikollok an international bank li jiġi minn barra, u inti jkollok qed isserraħ ras in-nies li qed ifadlu fit-triq li ħajkollhom naqra forma ta' kompetizzjoni jekk daw pereżempju iddejqu mal-BOV jistgħu jbidlu, jekk iddejqu magħhom jistgħu jmorru mal-BOV. Almenu hekk hemm ftit kompetizzjoni. Forma ta' kompetizzjoni, anke naħseb mill-aspett regolatorju, mill-aspett ta' MFSA, hija xi ħaġa li għandha tiġi xprunata mill-gvern li jkun hemm naqra kompetizzjoni lokali. Mbagħad irid ikollok l-element ta' 50% fejn ikollok dak il-Bank Internazzjonali. Inkella the other way around, l-APS jixtri l-HSBC outright, però mbagħad inti il-gvern irid jagħmel kollox biex jattira bank internazzjonali li jista' jagħti soluzzjonijiet lill-negozji lokali. Meta aħna għandna l-ambizzjoni bħala pajjiż li nsiru waħda mill-iktar ekonomiji xejdulu saħħithom li huma wealthy ġifieri fl-Ewropa. Aħna mhix segret li aħna nikkompetu ħafna mal-Lussemburgu. It-tir ta' Malta li noħolqu li nwaslu lin-nistana li kollhom il-livell ta' ġid li għandhom l-Lussemburgu pereżempju. Li huwa pajjiż żgħir. Id-differenza li ovvjament qiegħed landlocked imma aħna għandna l-baħar magħna, allura għandna l-port economy li l-Lussemburgu m'għandhomx. Mhux hekk tuża l-aħjar li għandek. Għandna ambizzjonijiet, m'għandniex ambizzjonijiet li nibqgħu żgħar għal dejjem. Ġifieri aħna nixtiequ li l-GDP tagħna jirdoppja biex jiġi fuq l-istess livell tal-Lussemburgu, jekk mhux iktar, ġifieri li jkollna GDP u wealth per capita kważi aħjar mill-Lussemburgiżi, tifhem? Mela, ħanaqbiżlek daqsxejn fuq it-traffiku, li problem ovvjament li ġġel kulħadd jitkellem ħażin minn filgħodu sa filgħaxija. Ftit ilu kellna l-MP Daniel Attard li daqqal għandu bżonn studju biex jarek vera żdied traffiku. Voldi ma nafx. Jiena kelli studju dal-sellejta Mela orrajt il-studju dak tista' dibatulu. Issa. Ma rrid inneħħek klim ħażin studju ħafna. Stennejna, fis-sens dik qabel kull elezzjoni ħassir metro tunnel bejn Malta u Għawdex, ħanużaw il-baħar, però mu jsir assolutament xejn. Fej ħanaslu għax hija realtà għawis karozzi. Ejja nħorġu l-bandira bajda u naċċettaw li mingħajr karozza ma nistgħux ngħixu Malta. Tista' titkellem ħafna fuq ideali li ħankunu bla karozzi. Arkaw xi ħadd li jmur jiftaħar li ma jridx il-karozza u għajdlu jħalli l-karozza wara d-dar u jagħmel ġurnata. Naħseb inti bħali tiġri ma' Malta kollha kuljum. Mhux hekk bix-xogħol ma nafx tista' tagħmel mod ieħor. Tista' tagħmel, ħadd toqgħod minn il-karozza tmur tal-linja, jista' jagħmlu lek tal-linja
Iħalls mhux tal-linja, jistgħu ħalsu biex tal-linja. Mhux effiċjenti. Issa tuża, sa inti tmur pereżempju tmur tixtri shopping tiegħek u toqgħod iġġorrub tal-linja. Jew tagħmel xi ġurnata ddur ma' Malta kollha bħalma nagħmlu jiena u inti minn post tal-ieħor tagħmel miljun qadja kuljum tal-linja, impossibbli. Mela jien naċċettaw li l-karozza ma nistax nirreplacejawa. One. Il-trasport pubbliku anke jekk tagħmlu b'xejn għal xejn, kull ma tpaxxi huwa l-barrani għax il-Malti xorta ma jistgħu jużah. Tajjeb. Mhux hekk. Da fl-aħħar mill-aħħar, jekk inti ħatinqabad fit-traffic bil-karozza ħatinqabad fit-traffic bil-public transport, sopra korna bastonata toqgħod tistennija tal-linja wkoll inti karozza li qas tista' taqbad u taqbadha mill-ewwel. Mhux hekk. Mela one. Mela ejja ninsew il-metro li qatt ma ħassir. Di anke kissir, immaġina tagħmel xi 20 sena biex issir di. Ara x'inkonvenjent ħa toħloq in the meantime fit-traffic. Da titħaffer, tittaqla t-toroq, terġa'. Il-metro ma tistax issir hawn Malta. Di il-metro mis naħsibna għalija fil-ħamsinijiet u fis-sittinijiet. Mhux hekk. Jew bħalma kienu għamlu l-Ingilterra ħasbu għalija fil-bidu tal-xisbu, tal-millenju. U bnew, it's too late now. Mela jien naċċettaw il-fatt il-karozzi jridu jibqgħu. U l-karozzi ħajibqgħu jiżdiedu. L-ikbar problema li ħadd ma jitkellem fuqha, għax tajjeb li tajt isma' jien irid nirranġa t-toroq. Ngħidu hekk, indi interim tajjeb li tranġaw ftit it-toroq. Mhux hekk. Alla ħares pereżempju 3 Diċembru 13 baqgħet kif kienet. Le, mhux hekk. Qabel, jiġifieri dak li hu tajjeb iridu ngħidulu tajjeb ukoll. Però l-karozzi ħajibqgħu jiżdiedu. L-ikbar problema li hawn u ħadd ma jitkellem fuqha u ma nafx kif ħadd ma jitkellem fuqha huwa l-parkeġġ. Mela, aċċettajna l-fatt li ħanibqgħu bil-karozzi. Ejja nagħmlu master plan għall-pajjiż fejn inżilu parkeġġ ma kullhom kien, fejn inti tagħti viżjoni l-pajjiż tajt tisma'. Għax hawn min jgħidlek iktar karozzi oqgħod tlabla oqgħod tkellem fl-arja fuq l-ambjent u nagħmlu karozzi kollha tal-elettriku nagħmlu karozzi tal-elettriku. Nispiċċaw bla daw le kollu. Ma le, ma toħodinniex il-karozza, xi karozza drajna biha ma nistgħux mhux drajna biha biss. Elettriku jew le xorta. Hija l-iktar għodda importanti biex l-ekonomija tibqa' timxi l-qudra kemm isemmu l-barranin. Mur waqaf il-karozzi kollha li jsuqu kollha Malta għarak timxix l-ekonomija l-qoddim. Insija, mela x'inhi l-ikbar problema? Problema tal-parkeġġ, jiena ġejt anke issa ġejt hawnhekk parking issa da mhux qegħdi f'xi mejn u nofs ta' sliema, ġifieri. Mhux hekk. Parkeġġ hija problema. U ma jistax ikun, ikollok id-kostruzzjoni kollha kulħadd jieħu l-parkeġġi, l-karozzi jkomplu jiżdiedu, l-parkeġġi jkomplu jonqsu, fejn ħajpoġġuhom il-karozzi n-nies. Kemm hawn nies li jifilħu jixtru garaxxijiet, kemm hawn nies li kapaċi kollhom karaxx f'kull rokna ta' Malta, x'jiena kien niġru ma' Malta kollha. Ma' Malta kollha rid isib parking x'imkien. Mhux inbilli kolli garaxx nużaw. Għal-billej. Għal meta niġi lura dar wara ġurnata xogħol, jew wara xi ġurnata niġri barra, ma jekk kien mort nagħmel qadja. X'imkien ħdej dal-ħanut irid nipparkja pereżempju. Jiena darba kont semmejta f'Kunsill Ġenerali Ministers tal-Partit Nazzjonalista, kemm taw kasi ovvjament ma nafx, forsi kienu semmew wkoll xi programm elettorali, nagħmlu Marshall Plan. Bħalma kien ħareġ l-idea Joseph Muscat illi jibni li jonfoq 700 miljun fuq 10 snin fuq it-toroq. Ejja xi ħadd joħroġ, ċibbu li joħroġ bl-idea li nonfqu 700 miljun, da investiment, da mhux tajli għax ħankomplu nżidu d-dejn, da investiment l-ekonomija. Għax in-nies ħajċaqalqu iktar, nies ħajċaqalqu iktar, ħadd inċentifhom jiċċaqalqu iktar, għax ħajsibu parkeġġ fejn ħajmorru pereżempju, u noħolqu sistema ta' parkeġġi, issa parkeġġi tgħidli l-bad office, parkeġġi kullum kien se nagħmlu, nibdew nagħmlu t-torrijiet. Taħt l-art ukoll. Nagħmlu taħt l-art. Taħbihom. Kien hemm din l-idea, kemm qed issir ma nafx, kienu semmeha l-Partit Laburista qalu ħanamlu l-ġonna u nagħmlu l-parkeġġi taħt l-art u fuq l-art. As vertical garden ma nixlhom jagħmlu ma insomma. Kienet idea li oriġinarjament semmejt jiena u kienu they took it over, jista' jkun li xi ħadd ieħor kien ħareġ biha. Ma sar xejn. Ejja noħolqu, naraw, nagħmlu studju, ma ngħid studju. Ejja naraw kemm hawn karozzi fit-triq. U naraw li daqs kemm ikun hemm karozzi fit-triq kuljum, irid ikun hemm parkeġġ għalihom. U jekk m'hemmx parkeġġ għalihom, naqbdu pereżempju areas kull raħal u ngħidu isma' hawn bżonn pereżempju 5,000 parkeġġ ieħor ġod il-lokalità. Inħaffru taħt l-art
U nagħmlu insibu 5,000 parkeġġ u mhux private public partnership ta' mhux noqogħdu nagħmlu. Le, mhux noqogħdu nagħmlu l-parkeġġi biex xi ħadd jistana. Mhux hekk. 10 euro kull jum jew hekk. All right, ġifieri il-parkeġġi l-gvern irid jagħmilhom bħalma jagħmel it-triq, il-parkeġġi aħna tinħassu t-taxxi tagħna minflok noqogħdu nonfquhom fil-korruzzjoni fil-affarijiet. Jista' l-gvern iżomm prezzijiet raġonevoli. Noqogħdu jonfquhom biex jaraw minn fejn ħajamlu lira dawn fuq xi proġett. All right. Unkabru d-dejn ħadd ma jaffej sejrin, għasek ħadd kabbar id-dejn tinvesti. Parking, sura ta' nies kullum kien jien nagħmel pjan ngħid isma' pereżempju ħadding li għandha bżonn 5,000 parkeġġ għal 10 snin li ġej. Il-Gżira għandha bżonn 10,000 parkeġġ għal 10 snin li ġejjin. Ir-Rabat għandha bżonn 2,000 parkeġġ għal u naqbad pereżempju fiċ-ċentri ta' kull raħal. Kemm huma kbar dal-Ostrorħura Maltin. Kapaċi jekk inti ma ssibx parking timxi 10 minuti jew 5 minuti. Le, mhux jekk għandna lassu, rridu nidħlu bil-karozzi jista' jkun ġol. Iwa, ma inti tgħidlu sma' jekk ma ssibx parking għal inqas ħdej id-dar, ħallih il-parkeġġ li hemm. Ipparkja fiċ-ċentru tar-raħal u mxija sad-dar u għall-inqas, jiġifieri. Palma nagħmlu l-park and ride, nagħmlu parking kemm jista' jkun rridu nagħmlu proġett. Rridu naċċettawha di. Il-karozzi ma jistgħux jinbidlu, sta ddum tlablab fl-arja. Il-pajjiż kif inbena ormai naħseb qiegħed. Ara, tnaqqas trid nagħmluhom kollha xejdulu bl-elettriku, tagħmel l-infrastruttura biex ikollna karozzi bl-elettriku, jien m'iniex fan tal-karozzi bl-elettriku għalja. I'll give you that. Imma bil-karozza xorta, mingħajr karozza l-ekonomija ma tistax timxi l-qudiem. Tista' ddum titkellem fl-arja. Jekk int m'għandekx karozza ma tistax tippontifika fuq xi ħadd li jaħdem biha l-karozza u għandu bżonn għal kuljum. All right, mbagħad anke xkultant ħanajdlek anke min jippontifika x'm'għandux karozza ma x'm'għandux liċenzja u jaqgħod jippontifika li għandna naqtaw il-karozzi bit-toroq, dejjem ħajsib pereżempju xi ħadd li jaf biex joqgħod waslu l-ammola, all right? Jiġifieri biex naraw l-ipokrizija Maltin. Le, ekku. Jiena nemmen li għandu jsir master plan għandna noħolqu parkeġġi biżżejjed tal-pajjiż u jrid ikun hemm daqskemm ikun hemm pjanar, daqskemm għandu jkun hemm pjanar strutturat għat-toroq li m'hemmx bħalissa. Forsi jkun hemm jien naf darba kont semmejt ma nafx hux fuq il-programm tiegħek li għandha ssir Urban Planning Directorate jew taħt il-Planning Authority jew tkun entità għalija li xogħla biss li tippjana x'anke l-permessi. Permessi Melkim. Taf kif nagħtuhom il-permessi tmur għand il-Kunsill. Tmur għand il-Kunsill tapplika l-permess. La impact assessment fuq il-permess. Asma, ħan nitfakrejn ta' ġodda nofs triq. Għandi bżonn ndaħħal krejn biex intella l-blokka tiegħi ta' ħan nitfaħħa naqaf nofs ta' triq għal-jumej. Jgħidlek orajt, ħan nifirmalek. Però meta jiffirmalek tal-Kunsill ma jarax illi pereżempju iż-żewġ toroq l-oħrajn biex inti tidħol fl-erja magħluqin ukoll. Mbagħad min qed jara, min qed jinkwieta li da pereżempju resident ħajidħol f'dik l-erja, ma jistax jidħol f'dik l-erja pereżempju. Għax inti qbadtu tajt permess bla doċ mingħajr pjanta xejn. Nagħtu l-permessi. Irrid nieħu erba' parkings għax irrid nitfa' il-krejn hemmhekk jew il-bowser hemmhekk jew whatever. Taqbad il-permess mingħajr impact assessment fuq l-erja, mingħajr ma tafx xi proġetti hemm fuq l-erja. Mingħajr ma tafx xi kultant ġieli tarahom tad-daħta jien kont f'kunsill. Jagħtu permess pereżempju fuq l-istess spot, daqskunu jafu li l-ġurnata qabel ikun hemm kontrattur jiena kont kunsillier il-Gżira. Kont minority leader il-Gżira, ġieli konna nagħmlu da sitwazzjoni tad-daħta ġifieri, tagħti permess. Ġurnata wara jġi għal xi ħadd ieħor fl-istess permess jkun qed jitella fuq l-istess sit, fuq l-istess parkeġġi pereżempju, jispiċċa dal-krejn u jara imur bil-krejn da fuq il-krejn ieħor hemm. Tgħidlu jien għandi l-permess, jgħidlu anke jien għandi l-permess. Minn ġi l-ewwel qiegħed l-ewwel. Taħwit sħiħ, taħwit il-permess għax jien għandi l-permess, min bil-kollok il-permess. Allura jrid ikun hemm. Kollox planning. Irid ikun hemm Urban Planning Directorate. Inti anke l-entitajiet tal-gvern taqbad talaq triq għall-festa, jiġifieri taqbad talaq triq għall-festa, jekk it-toroq l-oħra kollha magħluqin. Ir-rebus li kien hemm meta lqu għandna x-xahar issa. Triq tal-Mosta triq il-Fortizza magħluq. Vjarraguża magħluq. Le, ħarba magħluq biex tidħol Mostat. Ma tafx bil-helikopter. Tiddur ma' Malta kollha b'xi mod jew ieħor biex tidħol qas tista' tidħol jiġifieri x'Malta maqsuma minn nofs kien. Le, mhux hekk. Taħwis kien irid tkun hawn. An Urban Planning Directorate li il-permessi jridu bil-forsi jgħaddu b'mod ċentralizzat bħalma kienu jgħaddu pereżempju bħalma ssat qed jagħmlu l-proġetti kollha infrastructure Malta jgħaddu b'mod ċentralizzat minn din l-entità u jgħidlek isma' jien ma nistax intik permess illum, għamlu ħantik permess pereżempju l-ġimgħa d-dieħla. Għax dil-ġimgħa inserta li hawn pereżempju 3 toroq magħluqina ma stax talaq li di triq sieħbi għax inkella dawn ħataqtali dil-lokalità kollha u ħadd ma jkun jista' jidħol li ġod il-lokalità. U ħafna telf ta' negozju wkoll. Kemm il-darba ssir li dar jiġi xi ħadd jgħidlek jien ma nistax intik permess illum għax impossibbli għax ħatalaq li toroq kollha biha l-unika vina li għandi biex tidħol fil-lokalità. Ħantilek ġimgħa oħra, ġimgħatej oħra. U jkun hemm xi ħadd li qed jippjana jara
bird's eye view b'mod holistiku ta' x'inhu jiġri fil-pajjiż u jippjana daw affarijiet. Semmejna Singapore daw affarijiet li jiġru. hawnhekk Ma l-pjanijiet nagħmluhom kif irridu aħna. Jiġi xi ħadd jġib il-permess mill-Kunsill ta' il-Kunsill x'impact assessment tagħmel fuq il-permess li dak. Jew x'inhi differenza bejn li tieħu parkeġġ wieħed u tieħu nofs tużżana, jgħidu għamilhom li tużżana dritt il-parkeġġ. Kemm iġġiel iselli l-ħaddieħor ma jkunx jista' jsib parking wara xi ġurnata xogħol ma tarajiex di. Allura qed ikun hemm pjan holistiku għall-pajjiż. Wan biex jigverna l-kostruzzjoni tat-toroq. Mhux il-kostruzzjoni biss, mhux bħal m'għandek l-infrastruttura. Ikun hemm plan għal kollox. Li pereżempju ikun hemm il-permessi meta jingħalqu toroq. U di tigverna wkoll jew forsi tkun parti mill-infrastructure Malta jkun hemm pjan in ġenerali, jkun hemm Marshall Plan għall-pajjiż kollu biex inżidu parkeġġi ma' kollhom kien. Il-parkeġġi m'għandhomx għalfejn jidhru, jistgħu jkunu taħt l-art. Aħlar mhux hekk. Mela problema oħra li konna ddiskutejna niftakar is-sena l-oħra jew ta' qabel hija droga. Il-gvern huwa fatt illegalizza l-cannabis suppost ta' recreational use. U mhux f'postijiet pubbliċi, ir-realtà hija li tmur fejn tmur kullhom kien raħa ta' ħaxixa. U apparti minn hekk għandna wkoll problema kbira bil-kokaina u drogi oħra. Fis-sens ħafna mill-accidents kbar li kellna anke sfortunatament uħud mill-murders li saru f'dal pajjiż minn għamilhom kien taħt effett kompletament ta' droga. Taħseb għandna nibqgħu hekk jew jien naf kulħadd qisu ġie jagħmel li jrid responsabilta m'għandu ħadd imbagħad. Di ta' droga di oħra da bħal meta semmejna l-abort. Li m'għandux jaslu, rajt. I'll give you that, ma issues. Le, mhux hekk issues differenti imma. Imma droga, dik il-biża kienet tiegħi, meta kien hawn diskussjoni fuq tal-kannabis, meta inti tiftaħ bieb, iżżerżaq bieb, u mbagħad tibda żżid. Fimt? L-ewwel bil-gramma, u mbagħad forsi żżid ftit ieħor, u mbagħad jekk taqbad il xi ħadd għax għandu ċertu ammont ma jibqax taħt il-liġi li tat-tmexxija ta' droga, pereżempju, noqogħdu nlabu ma' dawn l-affarijiet. Id-droga jiena ma naqbilx magħha, forsi l-upbringing tiegħi anke l-upbringing tiegħek. Hija xi ħaġa li hija taf daqsi kemm Kisser in-nies u l-feret, kemm kellna ħbieb tagħna. Tkissru u familji tkissru. u mietu. Jiena nara l-gżira tal-bliħ sa il-pajjiż sar Le, saret tal-biża. Ta' Rom pereżempju, inkun xejdulu ikun hemm l-iskib sam dej torri dej il-14 East. Tara nies tinduna li huma mikolin Maltin ta' daw. Mela, Maltin. Stikek ikunu. Taħsibhom ta' Rom taħsibhom zombies daw. Ikunu jidru li jkunu mikolin bil-eroin ta' Rom, blasnin ikunu jirrumblaw ġol iskips. Tara pereżempju xi wieħed qed jozzel ieħor ġol iskips biex jaqbad xi ħaġa. Le, biex jaqbad il-fliexkan tal-plastik. Ta' Rom ikun hemm il-fliexkan tal-plastik ma fġin joqgħdu jonfħuhom. Jiġu bil-boros jiġifieri qed ngħid. Le, sitwazzjoni tal-waħx. Tal-waħx. Fil-għaxija ċertu areas ta' Malta, no-go area, ġifieri, Maltin u barranin. Maltin u barranin ġifieri. Ġifieri u mhux third country nationalista ġifieri. Le. Nies li ġejjin mill-Unjoni Ewropea ġifieri biex ngħidu. Le, qed insiru magni tal. Junkies kullhom kien tibża toħroġ fit-triq. Tibża toħroġ fi triq hemm ċertu areas u mhux il-qawra u biġibba biss. Ma Malta kollha sar, qed jikru qed iddaħlu xabba barranin qed iddaħlu xabba barranin ġol flettijiet. Alright, minn qed jiddaħlu l-qas biss ikunu jafu, qed jifqgħu il-Maltin l-irħula kollha anke dawk l-irħula li konna naħsbu li huma immuni. Kollha l-kwieti. U wara 8 tal-biża tissir Malta, tara l-junkies jiġu jwaqfu jkollok. Ta' Rom ġieli tara xi tfajla għaddejja miskina jmorru jqogħdu jitolbu għas-sigaretti biex inti toħorġilhom il-mobile jew jitolbuk għal xi €2. Ħalli inti toħroġ il-wallet u jiġbdulek minn idejk. Pereżempju, tal-biża ġifieri It's out of control. Id-droga x'inti domino effect. Id-droga tixpruna l-kriminalità mbagħad awtomatikament. Tibda tilab bil-ħaxixa, mbagħad wara l-drogi iktar qawwijin bħal kokaina, mbagħad wara l-eroina, il-kokaina l-qasbis tibqa' tissodisfak. Alright, mbagħad nibdew bl-inkwiet fil-pajjiż. U min ħajħallas ikollok xi tifla li ħares qatt għaddejja fit-triq. Alright, jew kollok xi tifel jew jgħidulu jagħmlu xi ħolda fuq. Le, ekku, problem. Diki element oħra u x'inti orajt tajjeb li timxi l-ekonomija qudiem. Minti l-leġiżlazzjoni tiegħek trid tittutela wkoll residenti tal-pajjiż u ċittadini tal-pajjiż. Mhux hekk, tisib il-bilanċ. Tajt orajt mela biex niftaħ l-ekonomija, biex noħloq l-ekonomija tal-ħaxixa.
La, mhux hekk. Niftaħ biex kulħadd jibda jpejjeb il-ħaxixa ta' jiena droga ma naqbel magħha assolutament meta inti tibda tilab. Bħalma kwistjoni tal-abort tibda tilab mal-ħajja, tajtu hija taħt ċertu ċirkostanzi. Mbagħad jinfetħu twieq kollha. Ċirkostanzi, jew tajt isma' jien kontra twaqqif tal-ħajja, kontra qtil, jew le. Jew xejn, għax meta inti tibda toħroq il-kondizzjonal tajt taħt iċ-ċirkostanza waqqaf għall-ħajja, jekk għadu tarbija nista' waqqaf għall-ħajja. Hemmhekk qed tidħol fi triq perikoluża ħafna. X'imbagħad jidħol xi ħadd jgħidlek issa mela t-tarbija wara ġimgħa tinwaqfux ma waqfux pereżempju wara 3 xhur. Hemm liġijiet pereżempju l-Amerika l-abort anke wara li twildu, anke wara. Mela żgħat wara li twildu tista' toqtolhom. Jiġifieri hemm ċertu stati. Le. Hemmhekk irdu niftħu dik il-Pandora's box, allura nibdew niddeċiedu persuna meta noqtlu jew le. Alla ħares. U l-istess fuq droga. Id-droga kienet, il-ħaxixa kienet il-bib biex tinfetaħ u jistgħu jgħidu li jridu li l-ħaxixa mhijiex perikoluża. Il-ħaxixa hija perikoluża. Il-ħaxixa għandek żewġ elementi. Qed tobba wkoll jgħidu għax jgħidu għandek il-makakkerija anke fil-kwistjoni tal-abort, il-makakkerija jgħidu il-ħaxixa mhix perikoluża. Imma l-ħaxixa għandek żewġ elementi, għandek is-CBD u għandek it-THC. THC dik li tagħmlek paranoid li inti li tibda li xejdu li ġalek imbagħad trid anke droga aktar b'saħħitha was li ssir addicted għaliha. Ma x'jagħmlu jiffokaw fuq parti biss mill-ħaxixa fuq is-CBD dik li ngħidulha mediċinali li lek tikkalma. Mhux hekk. Imma meta jagħmlu l-ħaxixa mediċinali ħafna mid-drabi jestrajjaw it-THC minnha, jħallu CBD biss u lilek iħallu meta tkun mediċinali kollok is-CBD biss. Tajna ħaxixa tnieħu minn tieħu l-parti tajba l-ħaxixa. Inti qed tpejjeb ħaxixa sħiħa. Għandek it-THC ukoll, dik li tagħmlek addicted tagħmlek paranoid ukoll. Li inti qed toħloq bieba biex inti tkompli tikkonsma drogi iktar. U dak tobba kollha qalu anke fl-iżvilupp u min joħod għal numru ta' snin kodri kollu problemi. Dak inti fl birra ma teħdux, mela sew jew pereżempju sigarett ma teħdux, mela sew għax is-soċjetà tagħna żbaljat u tilfet il-kontroll fuq l-alkoħol jew tilfet il-kontroll fuq il-sigaretti. Alright, fuq it-tipi, fuq it-tabak, mela noħolqu xi ħaġa niġġustifikaw. Fil-fatt jiena nara. Niġġustifikaw xi ħaġa ħażina li s-soċjetà tilfet kontroll, allura niġġustifikaw biex ikomplu nagħmlu għaru mbagħad. Le, jiena tas-sigaretti fuq diri. L-argument huwa bażwit. Ma nifhimx li qed issir kampanja sħiħa biex jispiċċaw is-sigaretti mbagħad iġġib id-drogi li huma ħafna ar mis-sigaretti. L-argument huwa bażwit totalment. Issa hemm domanda oħra li ħansaqsik daqsxejn. Fl-atmosfera li hawn politika ġewwa Malta. Nafu li jisiru ħafna attakki personali sfortunatament fuq in-nies u li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-politika. Dan qed iħalli nies kapaċi barra mill-politika forsi anke fil-Partit Nazzjonalista li qabel konna nafu li kien jattira nies ta' ċertu livell u mħuħ u llum ma jisudonna tisiba problema. Għandek l-esperjenza tiegħek, inti forsi kellek ftit esperjenza wkoll. Jiena meta dħalt fil-politika tajt biss, garantilek li tajt biss, flus u ħin minn tiegħi. Il-ħin kważi jar mill-flus. Mill-flus mhux hekk. Alright, tajt biss, jien kont wieħed milli ma ħadd xejn. Meta kont konsillier taf kemm konna nieħdu 60 euros. No le, ċuċata. Aħjar ma jtuk xejn għax insult. Melkem. Aħjar ma jtuk xejn għax insult. Le. Mbagħad ħanajlek li xiġri. U di dispjaċini ħafna. Inti tidħol bl-intenzjoni tajba li tagħmel ġi tal-komunità tiegħek. Mbagħad tidħol fil-dal-strapartiġjanizmu sfrenatu tribalizmu. Kisser il-politika u kisser is-soċjetà totalment. Għax imbagħad tibda tidħol, in-nies qishom jippersonalizzaw għall-politika, dik ma kontx nistallija jiena. Jien kont nattakka l-issues, jien qatt ma kelli problema bejn laburisti u nazzjonalisti jiena. Fil-familja għandi laburisti u nazzjonalisti, ħbieb tiegħi għandi ħbieb laburisti kbar u ħbieb nazzjonalisti kbar, qatt ma distingwejt fuq il-politika, ġifieri kważi il-politika tiegħi meta tiġi għal-livell tal-ħbiberija hija totalment irrilevanti. Mhux hekk le, għandu jkun. Dik il-ġurnata li inti tidħol fil-politika, inti sirt qisek l-għadu ta' nofs il-popolazzjoni ta' Malta li bla sens totalment. Jiena lija il-partit huwa sempliċement dan huwa l-aħjar partit li nara biex nkun jiena, jekk inti tkun ġenwin fil-politika, li huwa l-lodda biex nagħmel biex nagħti xi ħaġa lura l-pajjiż. Jiena nħoss illum li dik il-ftit li tajt kienet tajt biżżejjed. Li li jiġri hu li inti tikkritika qed nitkellmu pereżempju qed nitkellmu kif qed nitkellmu jiena u inti nitkellmu fuq l-issues. Ma li inti tajt fuq issue partikolar ma taqbix. Eżempju droga. Jibdew jinsultak personalment. Mbagħad tad-daħ jibdew jinsultak personalment nies li laqas biss jafu minn int. Laqas biss jafu minn adam. Jibda jgħidu ħmerijiet li affarijiet li għandhom x'jaqsmu miegħek jiġifieri għandu x'jaqsmu mal-lifestyle tiegħek. Ma tant
tant ma nkunux kapaċi jattakkaw l-argument li jattakkaw l-persuna. U sfortuna hija li ngħid li hija l-marda tal-pajjiż li n-nies mhumiex kapaċi jattakkaw L-argumenti. U jgħidulek għax inti ma tattakkax l-argument qed tinsulta persuna mhux vera. Għax hekk inti għamilt azzjoni, inti qed pereżempju jekk inti Ministru jew Prim Ministru, u inti għamilt azzjoni ħażina jien naf kont involut fil-korruzzjoni. Jien mhux qed nattakka lilek personali. Mhux hekk, le, ekku. Ma jekk inti sraqt. Jien ma nistax ma ngħidlekx. Sraqt, ċabċablekx tippretendi li inti qed tisraq it-taxxi minħal it-tfal tiegħi u nċabċablek ngħidlek bravu, irrid ngħidlek isma' għamilt ħażin ġbin. Mhux qed nattakka lilek personalment. Inti għall-ħares il-maġistrat meta Pelosi jressa xi ħadd li saraq. Jgħidlu inti għandek xi ħaġa li ħdah, il-persuna, jgħidlu jiena l-azzjoni qed nattakka. Jekk nagħmel xi ħaġa ħażina, irid irresqu ħalli jieħu l-ġustizzja. U l-politiku l-istess, jekk xi ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina, xejdlek inti tattakka personali, diddaħħaqni wkoll. Nismaħħa. Dak all-right, di l-iktar ħaġa dak all-right, ma jwaġġa l-ħadd. Ma jwaġġa l-ħadd, ma jgħid xejn. Ma jgħid xejn. Mela inti qiegħed fil-politika biex ma tikkritika l-ħadd. Jekk xi ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina. Kalla ma jtaswel jibqa' kollox kif inhu. Imma n-nies mhux kapaċi jgħidu x'dagħmel azzjoni ħażina nikkritikah. Jgħidu li dat tikkritika l-azzjoni, imma jekk qiegħed f'pożizzjoni ta' poter. All right? Jekk qiegħed f'pożizzjoni ta' poter u dagħmel xi ħaġa ħażina, irid nikkritikah bil-fors. M'għandi xejn lejn personali, jekk jien għandi dal-mobile. U Mario u inti. U Mario saraq lil mobile. Jiena l-Mario ħan ikkritikah. Irrelevanti jekk konċenti, jekk kon ħasraqtu li ħan ikkritika lilek mhux għandi xi ħaġa kontra Mario. Mhux hekk. Qed tifhem x'in ngħidlek, imma dik mhux kapaċi, dik mhix attakk personali, inti tgħid kemm għandek xarek tannik. Mhux hekk. Xarek gris tad-daħ, pereżempju, dak insult personali. Mhux hekk le, ekku. Il-sfortuna hi li mhux kapaċi n-nies jagħmlu distinzjoni. Bej kritika. Bej l-argument u mbagħad jibdew jattakkaw personali wednihom ma toġbok xajnek ma. Le, mhux jagħmlu jidħlu mbagħad jibdew jattakkaw u dik hija naħseb. Dik kienet ċabbatni u dejqitni, iktar mill-element ta' flus. Iktar mill-element ta' flus, għax imbagħad tħanajlek xi ġrilek. Konna semmejna xi ħaġa ta' Robert Abela. Li inti tkun fi professjoni tkun qed taqla ċertu ammont ta' flus. Imbagħad tgħid isma' jiena. It's worth it li toqgħod. It's worth it jien biex nintbagħat ma' nofs il-popolazzjoni, ma' nofs il-pajjiż biex nagħti il-kontribut tiegħi lill-pajjiż, imbagħad tgħid isma' jien ġbin il-kontribut flus diġà ħriġt ħafna. Mhux hekk tgħid. Diġà tgħid biżejjed minn buti. U jiena nemmen ma tiġa rajnija. Biex issa meta tnifes naqra Bernard Greco qal li jżidu l-pagi tal-politiċi li ħorda. Mhux hekk le. Ġifieri di l-marda tal-pajjiż. Kulħadd jaqbel indirettament jekk ma nagħmlux ballun politiku li il-pagi jridu jiżdiedu u jonqsu n-nies mill-Parlament ukoll għax Ministru kemm jaqla 40,000? Mhux hekk mhux pagi. Jekk immaġina inti l-pagi ta' Ministru tagħmilha 250,000 pereżempju, taħt tira l-aħjar nies. Żgur. Għax jaf minnek ħobb il-pajjiż. Lill-Prim Ministru għandek tħallsu miljun fis-sena pereżempju. Però mbagħad taqbel li nies iridu jonqsu għax jien li għandha 80 ruħ fil-Parlament. Le, ma mbagħad ħanajlek awtomatikament jiġri għax inti meta l-pagi jollew ħajkompetu l-aħjar nies. Jekk inti da Ministru taf li għal 5 snin għandek ċans taqla 500,000 fis-sena. Laqwa nies tgħid li inti għal flus qed tagħmilha. Le, ma laqwa nies kapaċi jġibu l-aħjar riżultati. Mill-professjoni tiegħu tiġa tjaqlalek 300,000 fis-sena pereżempju. Jekk dan jmur għall-pagi ta' 500,000 jgħid jien ħana ma' 5 snin, qed tieħu laqwa servizz inti bħala taxpayer x'għandek laqwa nies. Mhux hekk. Mhux qed tattira kif jgħidu, if you pay peanuts you attract monkeys. Mhux hekk. Mhux hekk jgħidu, jekk inti tħallas flus. Ħatattira b'kull rispett kollu lej minn hemmhekk, ma mhux neċessarjament laqwa nies fil-professjoni partikolari tagħhom, qed tifhem? Ġifieri da titħallasom sew, dawn huma fl-aħħar mill-aħħar ta' meta titkellem ministri. Mhux hekk. Huma l-management tal-pajjiż ta' l-aqwa management da ikbar minn kull kumpanija oħra. Mbagħad tħallas u mbagħad ikollok managers kumpaniji li jaqalgħu 4 darbiet, 5 darbiet dak li jaqla Ministru. Mhux hekk. Mela, ħażatek xi ħaġa żgħira wkoll forsi. Inti ovvjament kont fil-Partit Nazzjonalista u hekk kellek bħal tista' tgħid naħseb minn kien fil-partit kont taf lill-mibki Karl Guder. Għandek xi esperjenza? Jiena aħna konna tellaqna fl-istess distretti. Jien kont l-elezzjoni ġenerali fl-2017 fuq id-19 distrett. Id-distretti li kien joħroġ fuqhom Karl Guder. U jiena nista' ngħid mhux qed ngħid ta' mhux biex nagħmel eloġi lejn xi ħadd li m'għadux magħna llum il-ġurnata. Ma Karl Guder kun naħseb l-uniku wieħed li ma kellix argument miegħu fuq id-distrett.
Għetnajlek, ġifiri, onestament għetnajlek. Ftit naħseb nies kellhom argumenti miegħu. Inti, aħna dejjem ngħidu, inti l-kompetituri tiegħek fuq id-distrett huma n-nies tal-istess partit tiegħek li titalqu fuq l-istess distrett għalfejn. Għax inti mod superfiċjali ħafna, mod simplistiku ħafna, inti tajt isma' l-kejk tal-partit tiegħi f'dawn id-distretti huwa daqshekk. U da hemm pereżempju ħallija kellna xi 22 kandidat dak iż-żmien bejnietna. Tajtaw daw il-kandidati u jien ħanamel minn kollox biex intellaq ma' sħabi. Issa jkun hemm min itellaq b'mod fair. Ikun hemm min bħal Kalguder. Kalguder taf x'kien tip ta' persuna kien Malkin. Jgħid jien ħanamel parti tiegħi ma ħanwaġġa l-ħadd, mhux ma nikkritika. Mhux hekk le. Ma mhux mor personali. Jgħid kontra Wayne, joqgħod jgħid kontra Robert Arrigo, joqgħod jgħid kontra min kien ħareġ fuq id-distrett sewwa. Jgħid isma' jiena dawn huma l-preġi tiegħi u qatt ma naf xi ħadd li dħalt wara Kalguder jien u naf li qal xi nofs kelma kontrija pereżempju da. Ġili għajdu l-għak dajdu s-poteċ kem damjajt kontrik, per eżempju. Mux hekk. Għet najlek, ġiviri kien naħseb l-uniku wieħed, mus sanajt li kont nikol il-kirxa miegħu. U le, mux hekk, imma l-iktar wieħed li kien lejali jisħabu naħseb jena, ġiviri dak li għajdu fuqu, huwa vera, il-bniedem kien ma tistax, kważi impossibbli biex ikollok xi tajt miegħu. Anka jemmel ftit nafu bħala poli. Kelli nies f'ħajti li ma sibx raġuni għalfejn ma jkollix xi ngħid magħhom xi mod jew ieħor. Imma jien naħseb Kalguder kien wieħed minn dawk li kien dejjem lejali li sħabu. Jien dik l-ikbar esperjenza li kelli. Mbagħad ovvjament fuq livell personali kont nafu x'kont nafu fil-partit bħalma jkollok inti fiċ-ċirku tal-partit, ġifieri kont naraħ barra. Isallimni nitkellmu, ġifieri kont inkun dar ċentrali konna nitkellmu, ġifieri kien ukoll meta kien Chief Operations Officer fid-Dar Ċentrali kien persuna li hija dedikata lej il-partit. Qatt ma naf illi anke kellu pereżempju x'ta meta tkun Chief Operations Officer ġo partit. Literalment għandek it-treġija tal-magna tal-partit. Qatt ma naf li pereżempju uża l-magna tal-partit biex imbottal xi ħadd jew lil xi ħadd ieħor. Mhux hekk ovvjament. Jiġifieri qed ngħidlek dejjem kien Ret, subaj dritt, u naħseb qed ngħidlek hemm malli xejdulu malli smajt kejte, għax vera ħassejta, għax vera ma nistax nifhem kif persuna bħal dak li taraħ li kważi għandu ħajja perfetta għax dagħmel suċċess. Mhux hekk. Ġifieri dan minn għalija gradwat għal darba darbtejn. Tala fil-parlament, ora, ġi co-opted, għax nevil għafa, għabat miegħu għax ġi co-opted, ora, ġi co-opted, imma kien the next in line. Kieku ma kienx next in line, ma kienx co-opted għax kien ġi cherry-picked, għax kien next in line. Wara dak li tala, kienu jmiss, xina nista' nissigurak li kieku ġi co-opted u kien imissjina fuq l-istess distrett u għabizni, per eżempju, kont sa naqbes. U kien mod meritokratiku, jekk talaq xi ħadd. Kien dak li daħal minn floku, ġifieri dan. Daħal fil-parlament għal darba darbtej. Da kellu l-pensjoni tal-parlament ukoll garantita għal meta jirtira mill-politika, ġifieri kien bniedem ta' suċċess. Ma nistax nifhem x'ġara. Kollu moment ħażin, ovvjament bniedem. Hija ma' moment ħażin, istra moment ħażin, hekk. Ġifieri naħseb ma jkunx moment ħażin, kun xi ħaġa li tkun tkun ilha ġejja tkun ilha at the back of his mind. U naħseb li jkun taġi tal-pajjiż li nkunu nafu x'kienet il-verità wara dak li ġara. Nimmaġina ovvjament għax kulħadd il-familjari tiegħu wkoll. Familjari. Imma dan huwa persuna li kien ħajkollu pożizzjoni dak kienet jiġi konsidrat ukoll li jkun segretarju ġenerali fil-Partit Nazzjonalista mhux ċajta da. Żgolla mhux ċajta, il-motor tal-partit. Da ġiegħek darbtej da ġifieri għandu kellu esperjenza kbira fis-suq politiku. Bniedem li huwa kwalifikat. Tajjeb, tella darbtej fil-parlament. Ġifieri da kellu ħajja ta' suċċess qudiemu. Ġifieri biex inti ikollok ħajja ta' suċċess bħal dik u tagħmel azzjoni bħal dik. Ma jalla nkunu nafu għal biex netalmu id-defies logic. Biex netalmu, ovvjament. Jiena nifhem xi ħadd ħin kollu tiġi ħażina f'ħajtu jagħmel pass bħal da. Ma naċċettaħiex ta' ġifieri. Imma nifhimha. Imma naħseb kif il-bieraħ rajt il-podcast ta' Djone Borċ ukoll għal ma' John Mallijak minn Sersba. U għal kontet insegwija, għal tajjeb naħseb li nsiru, nafu x'ġara ma ġarax, u naħseb li eventualment il-verità toħroġ. Imma mhux biss għal familja tiegħu, naħseb anke s-soċjetà għandha x'titgħallem minn dak li ġara.
Situazzjoni bħal dawk naħseb għandna nitkellmu b'mod iktar miftuħ. Għax iktar ma nitkellmu minflok nżommu kollox moħbi. Jekk nitkellmu iktar b'mod apertament, naħseb ikun hemm iktar nies li Jafetaw ċertu li jitolbu l-għajnuna. Vera, li jiġri anke tara, ġifieri anke fil-ħajja normali, kien hemm dawn l-iktar nies li jgħinu lin-nies xi kultant. Dik tal-li jkunu jibatu huma. Jiena tal-lajt post fuq Facebook, sometimes a listener needs a listener too. Mhux għax dak jismani ta' meta u min qed jisma' lilu dal-persuna. Mhux jekk le ekku. Mela, ħansaqsik l-aħħar domanda daqsxejn fuq li u in ġenerali, ovvjament illum ġid-dinja globalizzata ilha ġejja u s-sektar minn qatt qabel ħabna t-teknoloġija u hekk. Inti llum il-ġurnata fejn tara qiegħda li hu u jekk ix tkun kompetittiva biżżejjed biex tikkompeti fid-dinja. Ara, jiena taf, ġifieri wieħed li naqbel mal-kunċett tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri kellna ċans niddiskutu wkoll għatlek mhux kollox perfett fl-Unjoni Ewropea. U le mhux hekk ovvjament huma. L-iktar ħaġa li tbeżżani biss fl-Unjoni Ewropea hija l-imbuttatura, mhux qed ngħidu li tiġri ta' ġifieri mhux biex ma nqogħdux inbeżżaw fl-Unjoni Ewropea. Imma pereżempju tista' semmi kull ħaġa li trid fl-Unjoni Ewropea li timpatta Malta, l-immigrazzjoni fair enough, il-gwerer fair enough. Però l-iktar ħaġa u alla ħares qed tiġri li aħna nitilfu l-indipendenza li għandna fuq ir-reġim fiskali ta' pajjiżna. Tajjeb, li aħna jkollna kontroll fuq it-taxxi tagħna. Ħafna minn dawn l-industriji li għandna llum jiddependu fuq it-taxxa. Aħna nattiraw ċertu kumpaniji, pereżempju fil-gaming, mhux hekk għax it-taxxa. Alla ħares titlaq l-industrija kemm hawn anke l-flet taf kemm jorħsu l-flettijiet. Kemm hawn ġenituri jiddandnu għax għandhom it-tfal tagħhom jaħdmu fil-gaming biex jaqlaw paga tajba. Alla ħares xi ħadd imissilna reġim fiskali tagħna. Ġifieri aħna daw il-gaming company. Jidher li ħajjent miss. Qablu żewġ partiti jisu. Ħażin. Dik hija l-unika red line li hemm fl-Unjoni Ewropea. Hemmhekk nitlef il-fiduċja li għandi fl-Unjoni Ewropea. Għax pajjiżi żgħar jispiċċaw mhux jinbelaw tagħmel pajjiżi l-kbar. Żgur. Laqas jeżistu. Aħna għandna reġim fil-gaming pereżempju jħallsu 35%. Jieħdu 30 lura. U jieħdu 30% lura, allura jispiċċaw b'net ta' 5%. Issa, ovvjament il-pajjiżi l-kbar jaqbżu. Xejdu Malta toħdilna negozju hija x'aħna m'għandniex dak ir-reġim, sorry ġbin, jekk trid tagħmel dak ir-reġim kompeti magħna. Mhux tiġi tipprova tkisser lili, tippretendi li kulħadd ikollu tax harmonization, jekk ikollok tax harmonization kulħadd l-istess taxxa, ħadd ma ħejġilek Malta li hija insulari bil-baħar. Mhux hekk bil-baħar mhux. Mi ħajġi hawn. Laqas trakk ma jista' jgħaddi toqgħod taqbad il-ferries. Jew il-ferries il-ġodda u li hemm jiġifieri, ħadd ma ħajġi hawn. Ġifieri aħna dik tkun il-lapida tal-qatil tal-ekonomija tagħna, ġifieri aħna nispiċċaw, jew jispiċċaw pajjiżna jfalli, jew nispiċċaw konna morru ngħixu ġo xi pajjiż ieħor. Ġifieri dik l-iktar ħaġa li tbeżżani, dik hija anke il-mod pereżempju kif tkellem Clyde Caruana, isu kif attinti, isu jaċċettawha. Le, jien niġġielidha kieku, jien ngħidilhom jien għalija tkun red line. Jekk intom ħadd missu li taxxa ta' pajjiżi, jien noħroġ mill-Unjoni Ewropea. Full stop. Diki. Le, jien naqbel miegħek għax. Diki. Fuq l-oħrajn. Fuq l-oħrajn. Mhux ħajġu żgur. Le, fuq l-oħrajn. Fuq l-oħrajn. Ifimni l-est li. Inċedi biċċa. Mhux inċedi biċċa jew ngħid isma' li hu mhux perfetta jew fuq l-immigrazzjoni mhux qedtejna. Jew dawk all right, dawk nasal biex naċċettom, hemm ħafna iktar benefiċċji. Hemm ħafna iktar benefiċċji milli hemm kontra, ġifieri l-fatt li aħna parti minn suq wieħed li għandna currency waħda, li aħna nistgħu naqbdu nimxu mmorru nagħmlu negozju ġo pajjiż ieħor mingħajr xkil ta' xejn, li nistgħu nattiraw ċertu negozju minn pajjiżi oħrajn mingħajr xkil ta' xejn. Ġifieri dawk huma kollha vantaġġi u vantaġġi kbar li jkollok il-fondi tal-Unjoni Ewropea importanti biex ninvestuhom. Ġifieri dawn huma jekk kif is-sitwazzjoni, the pros outweigh the cons. Sakemm the pros outweigh the cons, m'għandniex għalfejn nikkonsidraw l-Unjoni Ewropea bħala xi ħaġa li mhix realtà għal pajjiżna. Però reġim fiskali jiena kieku jien naqla rebus fil-pajjiż. Ġifieri jiena l-ħares immissuili dik hija red line, dik għandha tkun l-indipendenza ta' pajjiżi mill-Unjoni Ewropea. Mela dal-waqt ħassir kontra li hu mela wkoll. Le. Għax l-hemmhekk mhix naħseb il-politiċi. Mhux kontra li hu, jien niġġielidha. Amma jidher li żewġ partiti sabu jisu qed jaqblu
Dik ħażin. Li tkun 15% kollhom kienet li. Tagħmel ħan nitilfu l-industrija li għandna. Mor prova fehma. Jiena bħalek nifhimha. Lest li titlef l-industrija finanzjarja, pereżempju. Ħafna mill-kumpanijiet jiġu Malta. Mhux ħabba l-5%, ovvjament. Għalli issa sparajna f'saqajna maħabba tal money laundering. U le, mhux hekk imma bil-problemi politiċi li ħolqu ċertu nies. Alright, issa biex tiftaħ jiġi negozju minn Malta, qed isiba kważi impossibbli li jiftaħlek konta u Malta. Mhux hekk le għax jisna kollha terroristi. Miftuħin għall-Unjoni Ewropea, miftuħin mill-aspett Unjoni Ewropea biex nagħmlu n-negozju, ma meta jiġu nagħmlu impossibbli. Impossibbli. Ġifieri, le, dik hija red line, ġifieri dik kieku jien minn dak it-tip li ħammur nipprotesta barra u niġġielida bil-kbira. Kollox. Mhux qed ngħid li noħorġu mill-Unjoni Ewropea. Ma niġġulduha sal-aħħar biex jekk hemm xi ħiel, ngħidulhom isma' jien mill. Tuża tista' tuża il-vito wkoll. Di red line, m'għandekx ċans, ngħidha li ħatoqtolni bil-ġuħ jekk ħadd. Possibbli. Mela, l-aħħar domanda, kieku inti għandek il-poter llum il-ġurnata f'Malta, fuq xiex tiffoka l-iktar biex nkunu ħer. Parking. Parkeġġi. Xi ġalek issalli int kuljum. Le, u vera, fimni parking. Ġalek issalli. Żewġ affarijiet. Ara, żewġ affarijiet li nara li kulħadd ikollu parking kullum kien. Qed ngħidlek l-affari taf kif qed titdeterjora minn ġurnata l-oħra. Le, tal-bisa, le, huwa fattu, ma tantx. Ġifieri fejn qabel konna ngħidu qabel is-sitta kont issib parking, llum laqas qabel is-sitta ma tissib il-parking. Le, hemm l-ebda ħin. Residenzjali. Ġifieri dik waħda u l-problema tal-emerġenza ma tgħidejn. Le, vera top ovvjament jagħmlu l-mirakli, imma mhux ilaħqu. Irridu naraw dak l-400 miljun li nsterqu fuq tal-vitals, naraw minn fejn ħanġibuhom biex ninvestuhom ġol emerġenza, ħalli nsolvu għad il-problema darba l-dejjem. Għax Alla ħares ħanajlek kulħadd, ħanajlek ma' ħadd illi ma jgħidlekx li għandu qata ġol istonku biex ma ngħidx imkien ieħor li jinqalalu xi ħaġa jkollu jmur l-emerġenza ta' Mater Dei. Għax tal-biża. Lew ħasra x'għandna uħud mill-laqwa tobba li jew, però ovvjament mhux ilaħqu biex tor tagħhom. Mismanagement. Darba meta kellna l-podcast l-aħħar podcast għadna għandna bżonn l-istar mhux tobba biss, managers. Kwalifikati. Għax l-sfortuna x'kultant jaħsbu li t-tobba hija kapaċi manager star. Manager għandek bżonn. Manager għandek bżonn. Management sura ta' nies fis-sistema tas-saħħa tagħna m'hemmx. Għax kieku ma jkollokx din it-tip ta' problema. Darba kont semmejtlek l-eżempju ta' Stokkolma, ta' Sweden. Daw għandhom emerġenza għal kull area ta' speċjalizzazzjoni. Mhux kulħadd ġo emergency room waħda li fiha 4 darbi daqs il-kamra, Malta kollha ta' emerġenza fiha 4 darbi daqs il-kamra, kulħadd irid jidħol hemm. Min ikun qed jitgħawweġ, alright, ikollok it-triage imma kien ikollok xi ġieħ ġolis Beati Pawli u inti qablek għax ikun hemm xi ħadd li għandu attak ta' qalb, jiena nifhem li jagħtu priorità lilu. Bla dubju. U jekk jitfok minn sigħat fuq dak is-siġġu tal-plastik hemm titgħawweġ fuq żaqek taħseb li ħatibqa' taħta ġifieri. Ġifieri hemm bżonn li s-sistema tas-saħħa, speċjalment l-emerġenza, irridu nsolvu. Dik jiena li dak il-parkeġġ u s-sistema ta' emerġenza ta' pajjiżna għandhom bżonn jiġu. Jekk insolvu dik ħanajlek. Alright, l-element tal-ambjent, ma l-element tal-ambjent daw għalija ma żewġ prioritajiet. Li jiġu daqsxejn qabel. L-ambjent irid jitranġa, ma huwa xi ħaġa li hija long term. Ma meta ngħidlek isma' tagħmel parkeġġ m'għandekx għalfejn tagħmel parkeġġ u toħloq tagħmel konkos kullum kien jekk tagħmel. Mhux hekk taħt l-art, ma tagħmel xejn. Le, ekku. U fuqhom tagħmel ġnien, tista' tagħmel ġnien pereżempju fuq il-parkeġġ. Mhux hekk. Jiġifieri kollox huwa kwistjoni ta' planning. Le. Jiena dik hija planning fuq il-permessi, parkeġġi u l-emerġenza ta' Malta. Dawk huma li l-ikbar 3 prioritajiet u jekk ikun hawn partit li kapaċi jagħti soluzzjoni għalihom. Qed ngħidlek jerbaħ l-elezzjoni for sure. Mela, nirringrazzjak ħafna Wayne tal-li ovvjament iddiskutejna varji issues u nerġgħu nintaqgħu hekk jrid il-qudiem. Grazzi lilek tal-istedina, dejjem pjaċir. Grazzi dejjem. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu ma' lejla u nħeġġukom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.